Merħba għal podcast ma l-ħabib tijaj Kit Marshall, Kit u għabnidem li jena nafu fil-kuntesta ta' nightclubs, parties, etc. Pero il-ħajja ta' Kit zviluppat tal-imot il-li sar filantropu, il-li għamel ħafna ħafna proġetti ferm siwja, ħafna mill irkejjen ta' d-dinja fejn hemm um, vulnerabli u um mhux ftit. Qabel ma nibda din it-taħdida tiegħi -ja ma' kit nixtieq nirringrazzja lill sponsors li huma uh, tanta sosten għal dan il-podcast. Um, Dawn sponsors huma il maple li -SS, l SS grazzi l-Afex Media tal-SEO, um, nirgrazzja l-Garmin, e Kutriko stretta kif u kol infakkar go nfakkar fuq Tokis Channel 100, il-kazin kull ta' ġima, kif u kol il-bibta tal-Wellbees u l-Browns li reċentament għamilt it test tal-Gut held. Maħom u bħalma forsi ġili smajtu jenat, il-Gut huwa it tieni moħ u il-differenza li dal-għamil fħajet tijaj, fħajti u fħajet il-mara. Kien ċaġa, srepetuza vera u vera nirakomandax. Patreon.com for slash Joe Malek, tishtu tkunu awwek mana biex tihdu grok, tihdu sourdo u tkunu parteġipi f'din il-konverzazzjoni. Insomma, dakol xmaħat jaj, għarat tlaqna sa il-podcast tijaj ma Marshall. Isma, mela, edem bdew l-istoria tijak, ma' ovvijament nisja l liktar għal-filantropija. Jina u koll nafek, mizmi meta tkun promoter, sakar Tettingers, probablement bnadi oħra. Axis, freelancing, lawlem. Eżat, issa. Mela blokker bada l-bit. Jena, nasib, nishtiq nibda l-istoria mil-punt tranzizjoni fejn inti għaddejemek, t-promotja, t-xala, għed tamel il-flus, u għed tamel speċa daw l-avvenimenti, un bħed daw għadda speċa ħajtek, ġbiet il-handbrake. John. ġara. Ma kienieċ ħesrem, għaxem, La volja kontet namel parties week in, week out, kienet isam itos tija darba fis sena xorta niġbet party għal filantropija, għal kawza ġusta. Imma e dak iż konna iktar konna nikkonċentraw fuq kawzi lokali. Sewa, per eżempju? Kien hemm Inspire, kien hem Leading mm. Foundation, kien hemm Libic, Institute for Brain Injured Children, Association okay. for the Blind, Insomma, plodding along, u year after year namlu darba fissena, u jisna biex jittaffu l-kuxienza mela jek nistaw namlu dil bicċa u għalina darba fissena, xin il-ħasil li namlu xaħġa ban fil Insomma, kienet ġanni bde temmek. Betta tajt il parties li għontu tamlu, jt-istat t-spiega parti speċa xkienu daw il-partis? Ifem, għamil toċin sena u ġonna u għanza u kienem. Għas nistanajd l disco parties, jew rock parties, għax għamilna kollox. speċjalment fl-ambitu, għaj minn daw għamil ċerba bas l-axis. U u kullħat kun jgħaf axis, fusion parties, bla bla. Un bat meta bdejna, jisom nisna nistretċaw l-effert rock nights, il luxol fashion shows, dar minnom il-fashion show ta' kiena vera tajba, dar minnom ċempillie jgħamman. Għamman polis, u ma t photography exhibition. Chris, <laughs> I know fuck what about photography. photography. And neither do you. <laughs> anyway, għalli għax għandir reza degati dan huwa multiple front page photo journalist ta' National Geographic. Any, so, any uh, photographer out there will know reza degati. a Ronaldinho in the world of photography. U blajt kanna xamil ċarġo garax il-lesti daw l-exhibits li streċjaw mill-Love Monument Sata sliema maġina 420 er kena namlu u very high res on thick backboard. Imma <whistles> it wasn't, it wasn't t a commercial exercise, di kena bitċa xo għalli għedna isma. Bix aħna di nzidua s CV, the longest ever photo ex exhibition outdoor li malta li U battabin. U sallu mil-ġurnata, jgħam għandix dubju. Imma l-element sakrifiċjali kien għawija, għax mhux parti came and went bla bla, kellek exhibition li damet ġimat, u l-build up tu months qabel. Jiġifieri tliet man, tliet let jien il-sid ta' din il-biċċa xogħol. Do I regret it? No, would I do it again? Never. Never. Rock nights u konna jiena kelli pen. Il-rock nights meta kontu tagħmlu kienu jarmaw palk fil-Luxol. Eżatt. Nasdaq anke jgħidu l-legesta għajna fil-hom daw. Yes, it was cheap and cheerful, but at the same time, konna nafu lu et nikreaw pjattaforma special men for the up and coming, mm -hmm. you know? U dikna nana nu tal li tant kem anna talent, imma hemm il promotional capacity li jinti taqbad bnidem, ma jikun għadu zerrija. Mm -hmm. U forsi tejnu tim jimbet Mm -mm. You know? So we, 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 it was fun. So that, that the money ill... was rubbish. Rubbish? Rubbish. Rubbish beyond belief. bit terf. <laughs> <laughs> If you call post, I'm call it post, I'm going to Imma bil-kos, running bands, you know, electric band, mush acoustic, you know. Iġib sound l-engineer. Lights, naqra, you know, naqra. Ambiance. Mux postu But it was great, u ġanni, Johnny and Pops. It was, you know, it was fun, you know, it was good fun. But there was no money making element to it. You know, konna mm namlu -hmm. verament mm blim -hmm. lejl lej il-mużika u lej dawn in-nies li kienu up coming. U l-avventura, u naħseb inti? l-avventura <laughs> nitkellmu fuq għawara. Għax inti meta għan mbad bdejt, and it was singular, għax kont wahdi fil-bidu, għen id-dow fuq l-Etiopja, trit. Għen għamlu il-shift, special shift Nibdow mill-Amazonia, mela jt-kont jt daw l-affariet kolla. Kont jgħat, promotion manager għan għamazonia, u kena najt minn daw memma. U, ovvjament, samħaj stagger to work, la. Samħaj kont fl-uffiċu, bib malu, it was it an-unsaid secret. <laughs> um, but no one across the board is, the building is burning, naħħall liħel kit. Bear with us or head. <laughs> Bħitħamma. Ija temmek niprofa nirkupra min hangover the boss mal-bib. Uh, U daħal dal-assis. U dal-assis, di star za lajni, dal-assis kont write storja fuq fil-gazzette, džimaq għabel, l kena tada ġo moħi, illi kienu sparawlu l-Brazil jiprofa jkisser Child prostitution racket. Fuck! Maltikin. Malti, dun George Grima, għawċi. Il-mibki dun George il-lessa Anyway. U daħara għetlu, għetlu, her head which was għetlu, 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 assis għetlu, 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 fil għetlu, għetlu, ta' għetlu, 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 U bella jitħan, insomma, għet luċan, xin li fader li. Normalment kont innafru l-em. għu l Dik ma kienx dak il-fader li rajt għarru fil-gazzetta kont għajt l-u darbohra. darbohra. Anyway. U, insomma, poġġa għet l-u, xin s li fader. Għalli għandi daw il-zawġ pitturi kienu korrupt. Għalli daw għamlu għom tal U kien marruf il-li kien jgħamil ħafna filantropija ġol kien l-Etjopja. U kien mitiku, u kulħat kien dun dunġorġ, naħseb jien probablement l-axar wieħed li tal-limt biħ minn fuq dal-artiklu. Anyway, għetluħan għidlek fadir. għan 60 pounds Maltin tinkin u l wieħed eh? Nis-sa għetluħan għidlek ċekin, għetluħan għidlek ċekin, għetluħan għidlek ċekin,

Mbatħalli tani tani dettalju di juda. U kien 7.000 maltin, -da, kważi 20.000 euro. Riti u rriti ġbor. Sallu bżon dak minn għandi. 7.000 maltin. Kloni ħal, ek il-parti. U dal-parti li jattajdu li kontu tamlu darba fissana tal-filantropija, yes. kontu għatamlu għal dunġor griba. Għal-moviment missjonar u ġesu fil-proxmu. U dal-parti ġom ma seħx. You hmm. know, circumstantial ma seħx l-lowel da darba li jena wet il-xaħat. Għax normed namel parti, ma jidrom xej, un U dal parti ma seħx, insomma, u da bil politezzi kolla, jena u li message jena di e-mail u di għalli risposta ma segretarja. U jien dem nevadi, bum, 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 bum. Kontat t-ten jora, konta t-tefeta. Għamil xie insomma, għetlu, you know, man, this isn't me. It's not me. Face the flame. U ċempet, l-għetlu, isma Etlu, dak il-parti mux ħajseħ. Imma fl-istess nifs nista' ngħidlek imwedek li lek il-flus. Minn fejn ġejjin mhux affarijiet. l importanti fil-ħin u fil-waqt tid-data u tajtu data. Ħalli u ħanti omlok. Don't ask me where it came from. That's none of your business. Insomma, u oh, sa 24 hours qabel D-Day, Kont 1500. Isma nafli li l-fadar għatlu is none of his business. Mm. It, it couldn't be my business. None of your business either. <laughs> <laughs> anyway, oh, sa 24 hours up, el kont 1500. El, el kont 1500 lira maltin short. Et ja madonna. Imma et, you know what, man, this is situations where you have to man up. Tiġi xtajd li kif, John, zoċ telefonati, f'dawk l-erbo xinsija. U daw it-nejlu, f'għomend, jimmirre d-same tok. Bla għana bla, t-smajna li għed t-ġbor il-flus għal-proġed għal-Ethiopia, x-bikħel ma t-ġri. Nistaw x-nejnu, kem? Mux għovja li t nista one, nista inu, no, ovja staw inu, ni. Kem? Fidejkom, jino, you know, mux għan id-ġudika għakom fuq l-ammont. Lo and behold, kelli bużan il-1500, il-1500 eżat ġo. Wihet minnom ta' omli dollars, to the equivalent of his share of one five.

Issa l-obligazzjoni tiegħi miegħek spiċċat. And he took my word. You know, watch lower sliding doors moment. Ħriġna, somma ħadna l-kafe, ħadna l-kannol, bla bla, ħadna bdej xulxin ta' Jiena sejjer lej msida krik u sejjer lej knisja. Ma jgħaddux 5 sekondi, insomma, 5 sekondi miexi fihom, tap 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 Għet għan immi ah, taqsik mistoqsija, biex kem kem intaffi l-kuxienza u l-kurzita. Inti għet li, il-punto il il di partenza tiegħek kienet, aħna ah, no, dan il-proġett għan salvaw mitej tiflu tiflu. Għet was it just a nice story? You know, we can romanticize with the story. Yo, oh, or is it true? Bullshit, Jow truth. Għaris leja, daċi jok september kien, Għalli għandek xtaħme fjannar. Għalli xħi t Għalli għajme ħames ġemot. Għallu fej, għallu mux l-Etjopja. Bix inti tara froċċolok. Tom li l-ura. Il-flus tok l-ura? U jina għetlu Iva, ma li għaspi ċajt il-kelma. Ftum, għalli jis obligat t-ġimmi għaj. Għetlu miex obligazzjoni għu għet il-kelma ti Tista t-nizzela, pun taħlef bija. So, ma li l-ura, u jiktu iktar sfida, jiktu l-ħara, per eżempju, l-exiles, kul matin ma tinżax għal winu ta' il-bahru 200 metru. Fisċet, għana għamilla. Sfida, sfidus, bullshit. U għamilta di ma kienxem xie epifanija ġo moħi. Metu għu għana raw da' l-għagġeb kollu. Inxamma, il-tajt miħu hitro, l-Etjopja. U d-bella. Kien l-ewel darba li inżit li l-Afrika? 2001. 2002, na' jannar. Għamil xar dak ġemma ta' kizmini telefonija xej.

Head ila mek 50 sena, head tal franġiskani ġadiz, ġadiz a Post jismu orfanatorju, jismu kitan emehlet. Li l Virgin Mary, insomma, bla marrik. Insomma, ġit għal li mandi xtan sal-dak ġoġati, ejja. jenet dillas. Business. You know, tajni jak pocket rocket. Għumbat, insomma, biexin, fit għedhu l-għodu, meċin bil-van, nofsi drive, 20 minutes. All right, we had John of Citry at the Hara, you know. at told sister, I force you no, know for to I like me work, I force you to know. I'll let you know, I'll let Oh my God, man, baptism of fire, <laughs> Anyway, fast forward. Sharo, right, half-na, half-na, half-na. One of the Sharamic. Sharo, one of the Sharamic, Xkiet liktar ħagħu l-impressionatik? L-ewel darba li kallek dil-esperienza, xkienu liktar fat li markawk? Jasab liktar ħaġa li affetwatni il-innu għasta valur tal-ħajja. Tant kemmu maġo in acceptance l-mot. Aħna l moti jiexa Għal-jom, matter of fact, mur titfen tifla, a five-year-old, from the most mundane of conditions. Jien ġo moħħi moħħi spaghetti. You know, elf, elf U da għal There's a level of acceptance. Li I couldn't get my head around it. Niprova, I told U bdej. Ibax kienu. Illa. You know, lej soċieta, najt, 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 Taċer ċerkostanza, għax u għinġom u minna biex ġejna u daw spiċaw emmek, you know, there's no karma in this, għana t-wilidna u kull ċans u kull potenzjal li jinti t-issa t ħajtek, you know, kif t-deċidi t-wetta ħajtek, u emmek u ma, they're stuck with what you għana vit, u nistaw nħorġu elf għallu l-ilma. Uma, għal-tletti għlal l-ilma, ġerik, jimxu erba mili l-em, u law t-mim mili, u maġħir l-ula, bxeba piz fuq daru. Daw kienu għaffar jizzar, imma the big picture, one plus one. jinti? I did feel guilt on my behalf, minna ħati u kol komplessivament minna ħata s-soċħetana. D-soċħetatana. Aċħana n-reveraw l jisam the holy grail. Fejl, attualment, jgħin inti taqra u Google, 10 seconds away. Pal dawn it-tfal, daw kienu rappresentattivi ta' 380 miljon tifel u tifla madwar id-dinja li batu il-konsekwenzi ta' din istil stil ta' ħajja, sofferenza, niket, mart, mot. U jina għed, kif jistajkun li dis-soċieta li aħna tant proud, orgoljuzi biha, li l-om t-naffalom, t-tfaxom by the wayside. I couldn't get my head round it. U oh. U darba minnu no konna sejrin ġo post remote hafna u intfajtaħt kudra u bdejt imma e marriċ il-dun George nul li hliet nibki. Jiet emma kiet nibki tek. I just couldn't hold it inside John, tant kem t farraqt minn ġowa. U kien il kardinal maħna tal-Etjopja, u ħabib okay, ħab personalitijaj. Għalli kit, let's stop, um, I'm gonna, I need to use the bathroom of a cliff, għalli and get some air. <laughs> Kin diplomatiku, għun t-fajtu għaddi u Nipke n u għudin Għorġdi u poġġa idu we u jinġajt defensive. Għalli isma, it's okay biex inti t-zveħla l-emozjoni ta', jina u you jgħapartim know, we ħajja u jina n-attakajtu na bil-klim. Għalli jgħata unnek, jien, palaħab ibtijak xatlu. Fqalbi, għamek lu I just couldn't talk, paralizzat kunt. Ma fqalbi għak l-last jgħak I just couldn't put my head around it, un-batim u uddis nibda nibki, u l-lada niġi biex nor, I'm not a, you know, cinematic. Eh, naf, naf, tibta personali tali għandek. imma, kon taf li konsa tkun daq sensitif għall-esperienza? Għasperi deja Ma konx l-estalja L-eħ, kienet sfida. Kienet l ekvivalenti ta' isma In zarwin Għabbes l-bħar l-exile fil-xitwa U għom sakka falleri ma kienem avvenimenti juħraf ħajtik Qabbel dakil moment fej Mux ta' l-level Mizzet l-ekruħek Għara, kelli, kelli, kelli għasperienza Għessa fosni t-kelmu fuqam Fosni t pinġija Ta' għabibti għaj li t-liftujen ta' we're good friends, konna jista huwa, konna nishpu, xulxin, kolħat ħazab li għahna huwa. But we we'll get to that later, di kienem, li t-missitni ħafna u pala, huge 18, you know, a accident, boom, għalla rasu maħajt. Nista għan it-kelmu fuqa jista għan nerġa mor l-Oretio, kata jiktrit? Jiktrit? Iħi, ma' minn kien il-ħabib. Charles Buddy Piccinino. Mela, meta xaħat jara, daw, John? Daw, għal kulħat,

u għenda z-zarbuħu ninsama u dakke zmin fil-mikrofon dakke zmin għanna fl-ejtis iktar ma z-zarbuħu nikum flambujent u ħamallu pastas iktar nil you know it was the age of debauchery u daw għalla l-paddings u di u daw xarek u daw pop socks kol u li u dal badi għalli l-la dakke z-zarbuħu għambo kullu ġifir minn l għal-tefaħi nifuħu u dakken puma mitromba u kollu musical signs yes you know I said vera kul smoġu mniġejjen. Ek l-għalla kemmu kul. Ma u kem brok, ma kellux one cent fu, kellux it-ten cent sal Kelli ħames liri mal tini jen, miljonarju kontu ħames liri. Anyway, u tħalt, għalliġ ta' kizmin konna ħbib, l-lum ġurnal li man kemmu zminu għomor, ma nafxin, għatman nitħol belt kważi. U għet l-lum għal għallista jkun. Għandek zarbun, da, sajstijaj. Konnaf li kena l-istess

You know, u din hija ir-rappreżentazzjoni ta' tpinġi ġew moħħi ġo għajnejja, hija manuskrit tista' istatajt ta' hightech, you know? U dak dak Yo, ta' twemmin tiegħek. U dak il-mument li tista' u huwa simili, biex għaf kemm l lek like, e emozjoni. Il-ħarġ sploda, imma il heart rate tal-badi sploda id-dexja tal-mod tiegħu, id-difna, and then you start repairing yourself. Emmek għamilt. Deċa, wara deċa, sitt darbit kull jumma l-ħames ġimat. Overdose ta' deċa. You know? U mux dik biss, un bat, emmel, emmel laughter ma' Ġejt l Tant kem kont bla moħi, li automatikament l-ewel li jette, let's get insulated. Ntfajt id-dar kelli xema fija daqs rasek, daqsek, orange, نشالا ونقط السيارات نهار السلي ها. بالإلا جو جوفيا إلا كلي I said man how the fuck can these things happen فيرا Vera... كون أما كون جد نحل شو... ما لي ليش يش كون تربيع تسعت لي السوشيطة لي السوشيطة لي جواي؟ لي هنا بلا دنيا بلا global village you know كنّا سيمنج لي كون نكون يو ما كون نش strumblati bizzejed biex ninqalaw biex nejnu dawk it you know, even at government level. Dik li nugwali It was terrible, Anyway, għan oh, ġurnata, għar ġurnata, oh, fjament jimnis, Chinese whispers, għad jgħu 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 li jgħu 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 i jgħu Open, open your door around the corner. she was nice, you know, it was, it was constructive, għat li smakit. Xetta għamil pajta għajti and everyone's fucking worried about you. Għatlu n-nis mandom għal-fejjin ku ta' u xejfu problems. Tindahlux. Imma i ma' kienieċ challenge minna ħataxa, għat li on your ju your ju Kif għalli dun ġoċ me ta' poġġa idu fuq spalti. Jien għan provide n-naffarom, metaforikament, ovvjament. Imma u they were real. You know, life is real, John. U podġiet inżom għamilti la art li artlikijt. Inti għandek social structure tijak. Li probablement memħat malta li għandu il-circuitri tijak. Għandek qalb u għandek l-esperienza. U t-wemmin li inti sajnsa d-dinja. U xetticizmu u kemmin bla bla. Inti fikin nifsek diġa tista t-għamil U jek inti tista tkun katalitiku li għajt taħtijor, ċem miktar. You're done. It's ready. Uj, it was like a, a, an epiphany, ġomoħi, jidak il-ħin jetti, għalla right, man. U bdejna, u furmajna, l owel fondazzjon, l owel karita tana, reaching out. Li kienet support group lejl movement. moviment ta' Dun George. U Dun George. Dak xo, pari deju xemx? Pari deju xemx. Battaju fil-kamera? Anyway, u oh it was one of those eureka moments, you know, I isma mela jena ħanimxil għoddim qudiem mhux ħanħallis lura. You know, this is what we have. Issa namlu dak li namlu għal min nistaw meta nistaw. That's simple, ethos. You know, jek inti temmen dik l-ethos u timxi Meta ġejt la ċempiltlu lil Dun George qabel ma ġiet kelmek din il-mara. Dejjem u we were joined at the hip by then, no. Eġin il ħames North and South Pole, eh, nah? difference differenza bejna hija enormi paradigm. Imma mbagħad il-focal point kienet li aħna tnej ridna l-istess azzjoni. You know, amiljorament ta' ħejjed daw it-tfal li fl-aħħar mill-aħħar Kif kontu tgħibuhom l-hom ħajjethom it-tfal? Beh dak għalik man. Jek tit għaw namlu grupp, John, jiena nemmen ħafna. Kemm infakrek fuq il Il-grassroots tal-affari, il-grassroots irri jkunu akademija. Probabilment, possibilment. Imma dik issa forsi namplifikaw fuq. Allora, aħna il-modus operandi tana kienet Dun George jaqbad proġep fost l-elf li kellu. U jiena jekk ngħid isma' nista' ntika dun, ħantiwlek. Niddeċidu ngħid kit. Dan il-proġett jgħataw, għandna bżonn daqshekk flus. Mm -hmm. U bija aħna ħan edukaw XYZ tfal. Jekk toġobni, nieħu irridni tal-responsabilta finanzjarja. Kien okay. jiprofa jreddali non-stop <laughs> il-running cost na il dun let's not go there. Għax il-flus tal-iskola, tal iskola tal, tal proġett alfa u omega, nasal sal omega l-esta. Mm -hmm. Imma mm -hmm. di pa di You never know when it's coming. You know, sajt għajd li kollok 1000 elf 1000 elf lira, 1000 elf lira maltin, Obligazzjoni u ma mm jġux daw. -hmm. Għannu t-tini skola, t-tini bżon, mm -hmm. imma running costs pagi tal- any fi fiħu, għannu running cost brilieti tu għaskulu. Daw kalik. U sena wara, sena għara, il wa sena. Il-bot il kontu salva għom kien billi tu għom edukazzjoni. Edukazzjoni u feeding food> programs. U feeding programs. Għax jekk ma ta' minx feeding program, şey program mm -hmm. affilijata ma iskola skola mux ħajġu. I think about it. Mexin kien irdi Survival. Għalli, l-edukazzjoni second step, tiela s-sellum, ma l-lowel step, fejħa s-sibbokun. Ekkum. Dika l-affari. Insomma, un-bat. Uxkien l-lowel proġett għallu? L-lowel proġett kienet skola, kważi sudan għamilt jumej n-suqem. Minnom, ġulin tella l-retrat tijak, ġanni ujira jira jikrajt se uġek. Fej, jisom, jiskon tam, t shirt sta' dawk. da xinu dak la' vera. ta' reaching out sewa. You know, ri u ġanni u ri ira. dejjem kienu supportiv immensament lejn. I mean, point Dak il-punt kont qed tagħmel parti, is ukoll. kien hemm overlap ta'. Kien hemm overlap. Kien hemm overlap, kien hemm overlap. Ovjament inti nies ta' ċertu kalibru soċjali, you need them on your side, you know? Għalli l-vuċi tijak, tiġi testendi, you know, mal-kotra, anyway. U, insomma, proġel imma, we were blundering idiots, so, bix l ma kienxem, ma kienxem sistema, ma kajos, you know, nam luwe, kuxat jiproponi, kulli l-importanti l-inx U l il-proġet, n-dinn n-diskola, ġo post jisumar manġare, manġare mandura u pawi, kolla edin viċin ta' Sudan, 150 fil botni Sudan, mort fil-post, oġabni, u bnejna skola, l ewwel skola Għar fuq il-mappa, tal-għanna naqra mappa jek waqt li t-nitkelmu għadu naqra konoxenza tal-orientazzjoni. Anyway, un bat, it darba nasib minn mort Ma kif jek t-istat naqra kif wasal biex ta' ija dak l-proġet li. Dun George. jina kont. l esperjenza tijaw kienet t-diju, kien rafu raġel brav u kellu seba snin vantaċ fuq l-Etjopja fuq iġ. l ewwel darba li mort jien l-Etjopja 2001. Hu uh, kien beda imur hemmhekk seba' Abel. qabel. Jiġifieri delay of the land kien jafa. Mm -hmm. You know, mm -hmm. dara oh, u um, fraħ minn aħar, f'dan ix-xogħol ta' tittafda ħafna. Eh? You know, jekk intiħod tkun suspettuz fuq kollox, minħabba ta' xejn şey, u um, ma tasal tagħmel şey. <laughs> xejn. Anyway, f'taħna lgħu l-iskola u um, you know, mbagħad juna di ħadd tkun one off. Mm -hmm. It could never be a one off. Iġviri, di x'għadek għall ta ħajti because that's a big statement. Imma kont naf li open-ended li probablement ġejja xi ġerni. A ġerni I embraced. Un so, t-tini darba li mort l-Etjopja. Għalli jisma, l-lum, għax n-su u la u l-lem, b-zaq immilk xejk, b b b b b b Għalli feħammur, għalli bulbuletlu, whatever. Għalli tletzi għad blasfalt, il-bot il-barra minn għadis, bomba. Jinnu għun tefa fuq għaran, l-ritratti, għodniħu għun media, whatever. għodniħu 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 post għodniħu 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 raġel għodniħu bla għodniħu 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 għallu isma, what's the cost? U għallu 230.000, dak iżmina, 20 seniju kienu flejjes gba. 230.000 xiex. Euro. Euro. 100.000 maltin. U da, bada jimmolla dun U <laughs> kelli <laughs> vuċi manġu rasi. Għartli. Take it. U għakket l-għatam taking it. Da li uħor ċarratħalu. Lis-off. Dun Kien, you know, mux deċa ġi Isu elektrocuted kien Uġi, bindi naġe għan li kiet isma Għan naf li zammejt il-kelma zi li mar You know, it's a different ball game Aġe, jessa, mitajnu t-letin elfu Jekkin wedu għom Minna u minnem ridi għas Għetlu, għandek pjan Għetlu leta Man di lebda Għan uħdi bullshit jgħan, you know U għana t li konvent Defis rasi alla bejk-tillalha ta' ningħund bajti. Għalfejn kien jiswa daqshekk il-proġett. Għaliex kien proġett bir. Kien ambizjuż u x'kienet l-ambizzjoni ta' proġett? Ħanlek kemm kemm kienet, ħanej kemm huma kemm hawn nies John f'tajbin fid-dinja. And this is <uuh> crazy <uuh> man. <uuh> mela <uuh> da <uuh> id-dun għamel ħames snin. Mela, inti biex tfassal proġett għandek żewġ affarijiet minn ħajmanjaħ and the source of water. Bix t-tħallat u di jodo. Source of water, borehole, you're plugging, no, no, minna u minna għad sip l-ilma. Issa għu għak jissibu xandu first shot, jow second, jow għassibu. Eh, first stage done. Second stage issip, kongregazzjoni ta' sorijiet li huma disposti jinqalaw minn fejn huma biex jikoordinaw il-proġett meta jkun list. Mm. Issa emmek f'dal post għaw tip ta' malaria li mhix malaria normali li probabbilment tista' tirkupra kien tiel l-immuno system tiegħek tkun tajba. Tiżes a form of celebri l-malaria jattak għalek il-meningis jew moħħ meningitis. Probabbilment meta inti tiġi infettat dan it-tip ta' malaria tagħmel il ġokoma koma u mbagħad tmut. Iġvir going there, min tiċtejer emmek immort, drajbtej, u tled erba darbit mort, Imma in and out, it's an umbrella's game. Kien tkun hemm day in, day out, hemm ċans kbir li ħajabdek il-malerja. Dan it-tip ta' malerja mhux ħatik ikkampa bih, probabbilment ħat-mut. U abdek minn nemus l-istess? Nemus l-istess. U dunġoġ dun dami ma' daw il is-sorijiet, u daw aċċettaw. Iġvi, mingħajr ma kunu drammatiċi, daw semmi do aċċettaw Death sentence, mm -mm -mm. you know, <laughs> yes. Oh, um, in summer, uh, <laughs> the discourse I said in the, the convent. وقلبي كاتن هاد كنا هات من جو من جو أدي دارك بانيك ما يو نو إيش لستس الليست أتلو أتلو إيه بحافنا لا مش بحافنا في no, no. ما كان ليش كون ما كان ليش يو كون في ما فورس ما كان لي كون في دانزا تاشين كون هنا هن مارك المارادونا سكلي سك كون <laughs> gonna happen وانا وسيرين لورا تفهم دوم تمر Tamt kiet, kem dik id-deċa dik l adrenalina s-sija. wasalna fil kunvent kena s downtown downtown, jena u kiril, m'i li, għax din l-istoria tevolvi fuqu. Insomma, edin fil kramet nitken, insomma, as-people do, friends do. U nibdet l-ideja ta' kili manġaw, da' kinsajir fuq btala għala, manġaw jitla' ku, manġaw

da t nitkelmu turn of the century. ġibarna 16 ruħ. U ġiet insomma, it was spectacular. Kif t ġiborom? Għat najd l-ek il-kelma t-ġri on the grapevine. U dak kizmin mountaineering Malta kienet no, no, no no, ħat ma kien ma' muntani dak iżmin. Insomma, għadna l-għu u fil qas minn mit-telf. Mill kien imanġar U jett, ماي كلا بونينغ هورس ومن هنا نبدا لوبليغو تاع النيس كاين اللي يجو مياك فوق دن يجو يتراو المونتانيا يجو في البدو ما كاينش هم اوبليغو فينانسياريو اما ما زمن mm -hmm. you start honing a system mm -mm -mm. you know you ما في البدو الاول واحد يبداو من كيف بدايتو mm -hmm. ال 100000 كيف جبرتوهم من فيجو مالا كل هات بدا ان تيبيكال فاشن Ja feċ, fi kull direzzjon li jistaw. You know, Jena da' ma kienxem go get funding, ma kienxem pjattaformi, norganizzaw xie barbecue, xie di, xie da, imma e rritxa ħagġa li bija di tezzimplifikana fuq li fel nazjonali. U oh, ma stajni xnabdu għart. Et possibli madonna memxej xej, barra li stajajna li <laughs> U jgħat għan titfajla għarab, minn għu għet nikon lunch Sunday kienda, fissijata għu ta' sinar Telefonata, għet hello? ġakon naqra rrabju għat ma ċempi xie Sunday lunch time. Għallina Colin. Colin akwilina. Għet min? għalli Colin, tata, importak, ta' tista' tkunid. U għalli jisma jimportek nil-taw dinner, forsi għandek xie tfajla għet nil u morna niklu fil-axija. Għalli, jina u rejx il li, you know, li, li forsi um, irres u din il-proposta li jkom li forsi għal dawn is sidġimat li ġejjien -sid fir run up li jit-challenge intkom aħna nkunu nistaw forsi nejnukom bil-promozzjoni tal-kili challenge l ewwel wahda. I said, I think it's a brilliant idea. You <im> know, like, it's kim, pro kim program massive. I now here the restaurant look at some cool answers. Why? i mm. just felt the need to reach out. It was amazing, yeah? One of those amazing moments which is unexplained. You know, insomma, whatever. <laughs> never question divine providence. some oh the uh, spread like white fire. nazjonali You know, daħu il ħajmorru morru l-ola freestanding mountain fil-dinja. Di unknown. L-ola freestanding mountain fil-dinja? Ħax mux parti minn range. Ja, u ħedha. inti kinti per eżempju jistem jinn, naf. Iħtajt l-Everest jgħja partim il-Himalajas. Eżat, jgħu, għu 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 at għu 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 Mkele manġaro, 2, 3, sa 3 aqadna l-proġett. Iġviri 24 months later kenna l-flus, u ovvjament, inti l-proġett jievolvi. Mux kollox cash. U l-binja titlaħek, inti. You feed, u tibda, tup, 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 tibda, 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 il-kindergarden onor mi u l il-ġurnata evolva ħafna. Imma u kol kienem kunvent ta' sorjiet u kienem ċina li kienet t-forni requirements ta' dawn it-tfal, mi fil-u tifla. Sawa. U għada sa' l-lum running? Yes. U l il-ġurnata kif l-om biex izom u kolom bizet il biex biex ħadmum? once something is up and running, you know, mm -hmm. anki jek jitolbu donazzjoni zaħira mit-tfal ta' forsi liktar ġenituri affluenti fost il-kotra, illum il-ġurnata li skajjel tana u prerequisite tana u aħna niblu l iskola imma fader sam li u jena għalija huwa xalija li, xa li ethiopia on the ground, you know, jahdem ħabri ki raġ, -ra Għetlu sam we need to cover the running costs. Aġu, għabel -ja, ma nibdow naħzbu li n-itfaw l-ewwel kantun. Kif ħan nagħmluha? U ddeċidejna fuq l-aħħar proġett, ftaħna skola sen għal elf tifl tifla u tifla, l-ikbar skola li qatt saret minn Maltin barra il illi 30% tal-ġenituri ta' tfal l-iktar tfal l-iktar familji affluenti ħadsu 12 euro fi xahar Sawa. 3600 euro. Mm -hmm. 12 euro fihom ġonnem. Ta' bħat 12 euro ta' Malta, feqqast għast t l-lum il-ġurnata. 12 euro, 3600, mm. u bihom dawk inti tfassal il-running costs. Meta ta' jtfall affluenti, t familja affluenti, xieġifiri. Oh, affluenti biex namlu għacħara, ma' jkunux beggers mm -hmm. u. Għax immaġna ħafna minn daw jtfall, għana jħejt. Meta ma' jkunx hemm ċertu livell, mhux qed ngħidlek li kulħadd ħajjex l-ispjanura, mhix you know, mhux Imma mhux ni nara tifel mingħajr you know jew jiġu l-iskola u m'għandhomx lunchbox, id-dejjaqni Aħna il valuri jridu jkunu fl-aħħar mill-aħħar jridu jkunu soċjalistiċi. You know, naħsbu għal makus għal dak di undefended. You kemm jista' jkun minn barra edukazzjoni nipprovaw nitimgħu u medida u bdaw it-3600 u forsi naqra donazzjonijiet minn hawn Aħna dik l proġett il-proġett kampa Generalment, Ġeneralment uh, jaqbdu triq akademika un bat wara li jaddu minn dan il-proċess maqom. Mm. Ma mela. Per eżempju, fil-qasam ta' din l-iskola li għamilna, aħna nibdow bil-kindergarten un tellawom lower secondary school. Issa l bej lower secondary school dawk it 13-14 years of age u l-università emmer bas-nien. Sawa. Issa, aħna konna ħanamlu proġett hand in hand mal ġizwiti. Għamilna kord maħħom na jrisma, intkom ibnu il-proġett ta'kom Meta mm -hmm. tfal ta' 14 jiġu biex jimbesqu minn ġol proġett taħna ma jispiċaw fitri. Jiġu għandkom un-baħt imollu iħabtu ma' tal università It's free, but you need to get there. You know, um, <laughs> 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 Browns is Browns, Browns sponsor. Tala. Okay. Ok, uh, sani, he's on my armu. He pizza on my arm because he deserves to be on my arm. The cat pinch we have sani. Yes. Spjega. Is Sani Swealek. Imma-sani, aqas qat ma kont. Kon naħlef. Kemm ilek ta' ful sani. Oh, x'habsaw 30 sena. Oh, iktar, kenna 17. Is fuq l-istoria ta' tjana s-sani. Oh Dem kien jajni, you know he's he's never straight far from home. Jġieri dejjem kellu dik il- dik il-ġibda li jien biex jagħmel jora il-soċieta, kinti tara Browns fej id-defsu, biex nuża l-kelma pastaza, imma fħafna, fħafna kareta you know, lokalment u internazjonalment. U għenju, s għarħad deċi da jġi miħaj, tup, tup, raġi darbtej, ħajer ġajmur, issa, f-marzu, I would never have said that he would go to Ethiopia, imma u, sani ju għabni id-dem, besides għabib ħafna tijaj, u għabni No nonsense, you know. No nonsense. No mensch agendas. What you see is what you get. Oh, about the project, he obviously can intricately involved. Ve, ve. Oh, Alice, may know what? Forget the Jesuits. Can I know The bridge between the scholar and the university. Ah, no. do fuhat? So he's taking it over which i think is absolutely amazing so, but maybe that's what rich men are for in life you know all right you teach you are on the background a very humble background sir look and teacher fellow is a brilliant man lovely lovely man they're a lovely family you know so my sunny. love right to you on sixth form rich

U kellu Volkswagen. Fox. Tiftak, eh, Fox. Yeah, Fox ma nafx il-mien. Eni. Well, hinna. U di, insomma, dak iżmi anke jek kollok karozza, diġa, it's an amazing step in the right direction. Anyway. Diki. Ej, diki. L-lum għadha l-oranġo? Dik, jisna sepp il-silver emme, kizom nara. Le, kienet qabbel dik ta' il-qoddim kien iktar xarp. Mela dik ta' nofs ġu, itla fuq, Emmek the... dik. Anyway, u okay, kellu. Left, the... left, no, semmek so il-green. Kellu, s-sani kellu l il-karotza. Ma kellux flus biex jix l break kollox engine break u handbrake. Għal <laughs> sena u nofs, għalli kellu nofin su, għalli t-iġ t You know, but anyway. Iġviri għanna, ah, dak il-background il, il għanna, ah, kienu, ma kellux no. no. <laughs> flus, xej. Şey. Għatandi ma kellux flus, jina sefwara. Anyway, u. Uh, um, Meta inti kollok hibiberija ta' ċertu ammont ta' żmien, m'hemmx aġenda No hanging on. Ġiri ġi hemmhekk u l-esta uh, enkom tal u din il-katina. Ġi darbtej, darbtej f'sena, 2023 morna darbtej jina you know. mm -hmm. U qed qed iqabbad nies ukoll ta' ċertu livell ta' affluenza mm -hmm. li jaffu... jafu Jafu kunu katalitiċi li kambjament fajed dawn it-tfal, you know, people with loud voices, metaforikament of So he's, he's, recognized the cause, he loves it. Dejjem kien involut fuq level ta' donazzjonijiet u hekk, but now he's on the ground, which I think is amazing. You know, issa, u spiċċa f'idejja, minn mara tiegħu, issa xi okay, but ma mardet, u you know what, sani ħaqqu ikun fuq idejja. Imma simbolikament xtaqt li jqid kun li onessa.

treasure chest miftuħa u l-flus għati għaw il-bot minnu. Għax simbolikament u għu ġenerus. Ma jġbidhom x-ħlej. You know? Ibedhom minnu. So this is mħan... Umħes, s-kidżu mħal-qabza u neqa l-jonessa u l kabza s s-jil-għabu sejfut in the sanctuary of a family. Ġifir jien, that is earned, you know? He's earned the right to be on my... as part of my story. Persu noħra, li is part of your stories, obviously, uh, da, uh, Don George Grima. Maqgħis li soħu. Soħu, mela, t-tina mela, laqqa, l-għolat li kontu jiskom zewġ poli differenti tal-. Efimni uh, konna n-iġġeldu, tar n-argumentaw, taj daw juobodu xulxin, jow daw. Fuxi ix kontu t Jim, per eżempju, ħagġa li vera kienet id-dajgħani immensament, konna id-wisma, you are your biggest enemy. Ma tistax <laughs> inti? tal-eta umma, he wasn't the radiance of health. You know, kellu kondizjoni, depressioni, da, sokkor. slow the fuck down. You know? Hanam lu hamex ġemata Inti ħat għamela xartijem full throttle, top il full. t tispicċa bejl ħajja u l mawt l isptar ovvjament. Kini għamela ta' spiz di? Lejje, l-axar. Tant kem kellu kilba biex jara kambjament radikali fit-fit fil-kontest ta' tfal inservu li ġi jisu manik. You know, obsessed. He was obsessed. Jistemba fil u la' ħagġa li t-jasa Kollox, tfal, tfal, tfal. Jina, kon għajdu slow the fuck down. Għalli ħaj kolli ċans norqot me ta' mut. Et l Minix ħankun għawnek il-ħaruf sacrificiali tijak. Għara bis taħseb. edina għawnek ma ġemxu xin, spalla ma spalla. We're soldiers for the truth. Uh, ma jek inti t l-isptar, Jien ħaj kollin naqbdu, naqbad il-ridni ta' situazzjoni, wahdi. Mur niftaħaw, u mmur għamelek, u na' xoħli doppju u minn għajrek maġembi. You know, all right, ma tafx tong, it-fowq għalla ġol pull. U you know. Għalli sleep meta għankun mejet, ġol qabbar. Eklu għan l-għan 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 għetta li ma kien xempju tal-saxħa. tas Kien ras u sa, kien jisfiċafna l-iftar. Kontu t-tamlu pjanijiet ta' kif ħajkunem dal-moment fej dunġorġ probabli musib aparti minn dil-operat. Fimni, ma prova trit imma, he really is irreplaceable, you know? He's an irreplaceable. Ax kien u sekund. What made him irreplaceable? I mean, it sounds like the main kellu. inti taħseb, John, li jena għandi xeba enerġija, mistek rajt بشتيها مش هاي لوك لو بورتوني تاع لي لو هي واز ا باندل اوف فاكين فليم يو نو إيش بلي جاي كل بزون ساندويتش يا ويتش ماكل يدخل البلت يدا يبدا يتكلم اشاعات ملحني ما يعمل كنا سفا ويتش مش عليه بالي انا اطفال نسفة يا كم زون Il il et, fil tyaw, mm -hmm. fil tijaw il-tenuta il-mantra tijaw kienet jek inti tħarres lej l-isem tal-organizzazzjoni fil-antropika tijaw ġesu movement missionario, ġesu fil-proxmu u kien jemmen li dawn in niskolla li u jiservi bil-fidi tijaw mm -hmm. kienu ġesu mm -hmm. you know was he brave? He wasn't really brave, no. As mat kellu fiduċja kbira li daħ jiġi proteġġut kemm idum jagħmel xogħol filantropi. Ta' spisko ngħidu isma' dun ħallik mill-mulej palissa. We're in a man. Eżempju tieni eżempju ta' meta u għallek ħalli fidej il-mulej u inti speċi bro ilu nam ċarġaw. Bil-kemmer ġnajdilek għaxan ibdan terter ċemp li wieħed aġent tal-farmaċewtika għalli li għandi 500 ampjul ta' di u l-antibiotik li rititini. Kont nafa farmakologikament x'tamel u kemm kienet prezzjuża speċjalment fl-ambitu ta' soċjetà fqira li di hija inaċċessibbli lej it-tobba li ħajserfur bil-pazjenti tagħhom. Inaċċessibbli għax ħafna flus, okej. Otra don't breed, I'm coming on the way. U meta mort jien bdejt nara kaxxi ħilġinet, nara tranina, daw kolla lija, kaxxa fuq, kaxxa fuq, kaxxa, u spiċajġ bċi seba kaxxi, ek. ħattu id dar daw kif għantellaħum l-Etiopja. Ux kena daw ampules? Ampules, ampules. Yeah. Ġifir daw, jkunu parental injectables. Cool. U edda, wis li jena nħalljom. Derf tu valju billi nħalljom għaraja, għarra għabat erba volontiera, għajz għandi bżonnok, saħdi għafta nubla bla, ġo għandi, namlu, namlu, romblu, lasktu, one insert, għax mandek zon, bħin mistax il-elf insert, armeja kull plament u għaddu ġo sausage bag. L-insert dik il-karta tal-istruzzjoniet, għara. U biex, tobba ħajkunu jaffu xinu, ma anyway, di per mod de formalita, kull band li kollok t jutni. Anyway, u insomma, blejt dal-basket u sejri l-Etjopja. U, dejt nitkellem u fiġu fuq l

Dak il-ħin qalbi splodi. I really felt like running away is banged up abroad. Mm -hmm. you no. Know? Insomma, wasalna mek ċbart <gasps> <j> il-bagalja. Imma <gasps> safra <sighs> tant. Dun George kien fuq l-aeroplan. Dun George kien fuq l-aeroplan, kien xizot siċ U Uxatlu. Dak il-ħin, metlu xej, şey, frizajt. Ħaj hay kollin fassal pjanġo moħi. Anyway, inżilna ċbart dal-basket għat-tajt għallan għalli wara Il-basket, mux għannis -so هاتين أباد، أشوفني دهنا. وماتستاش تا دينت من غير ماتوريوم تريكونشيليا. الباسكت ما دان النمبر دا كله بايبر أورIENTATED Uma. مكولوش أزات. وجبارت الباسكت هو بيشتاشة أمتابدين أدين تدوانا. أتفتشو كل باسكت. هو شيء كل مرليته يسبركا.

كن يمن او جفيري كن يمن داس كم كن يمن الكل وكنا تعملو تاقات probably كنا تعملو بورسي ما كنش مويا لتاقات ما توامين البرسبتيفة تان نيس كنت اه كم دو كوراج <تصفيق> <مش> <تصفيق> كراج دا كم تكون تافو من قريب مش كراج كلو دون كلو blind fate you know, كن يحسب اللي دا المولاي هاي protegيه ما ديش ما عندك الجفتين <applause> You know, I wish I did. U kont kellimna fil-passaġ, Ġorġ, għadax bajnaġ kellimna. Unġejt fil-kazin, u l-kazin għattilna dell-istoria fej, ta' kont għatt id-debattu spiex, ta' xu u kredenti, inti minti, xu spiex ta' inti xie. Għana id-lek jena. Dive into a simple health check. Podemos index and more. For just 19.99. Browns. il tal-Malti, il-ħobza tal-Maltin, Minant il il Kien Kinem film, Angels and Demons, Tom Hanks. U Ewan McGregor li kien il-head tal-conclave tal kardinali ikun jaf li Tom Hanks huwa teologu gbir, u l mistoqsija, trick question, you know, catch question, are you a man of God, do you believe? U Tom Hanks ek, that discerning look, għallu... Fate is a gift I have yet to receive. Iġviri kull min jemmen u kull minu church go, mux billi najt li you know, nisrani, ti pratika, il-religjon, jek le, you're just bullshitting yourself. Kinti nisrani, inti ti l laċar kmandamenti. U taqfel ruhek, you know? U ta'mel l-almuti għak biex kun kongruenti maħħum. Mela, Kinti divergenti minnom. Inti inti Bahri tal-Bahar b'Nazi, you know? tiġik opportunita biex torqot ma le. U inti inti toħoda, minn x nisrani? U inti nisrani? Le. Għax minn x nisrani, għax biex najdlek ġon li jen nisrani, irrit nos il-komandamenti, jessa minister notol, minister ix nisra. Imma minix l le tal-papa, tafxirit najd. Issa dun ġorġ kienek,

Ma, ija level ta' illuminazzjoni li jenna għatma ma kelli. You know, la' fajt li namel u jina għetta fuq il-kazin. ħalli l-mulej, respect, of, respectfully, flajru. Il-knisa jinn nemmen ħafna fija, għax nara xola mal-art, l-outreaches. Iġvri l ta' knisja mannis ma dawn n-nis li aħna n-servu ġol hija ija prezzjuza u, you know, u dawn u mannis li aqqas Ma' għu għu għara Mike? għas għat mat-tella fuq pedastall, they work in silence in humility, għax jemnu dak li għat jamlu. jena għat manistan nġi għoddim innis u jjena għaj għan the church down, imma għat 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 mux mill għat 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 kem rajta għat Fadra Samuel Johannes u l-koordinatur għaj fil-proġetti tagħna Ma nistax nimmaġena jien ħajti minn ajru. De fatti, jissa, f'ottubru nerġaw morru biex ninawguraw proġett enormi. Iba, xtaħseb ma t-tisman nissi kritikaw il-Knisja, fil-sens, jem kritika li għonħos li jgħadġusta l-Knisja, ġviri tal Għanajdlek, jek inti if-pitt para parroting and narrative, you know, biex jgħamlu għata l bla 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 bla. U jina naprezza kull opinjoni, ma tri tkun fondata fuq fatti You know, għax it's easy to bash the church, ma li kollok elf assis, saċerdot, solu jkunu tajbin, kollok ħabba wahda għazina u ħanaqbdu fuq dik. Dak darba kont ijat l-Skotja u għamilt bib ma assis emmek għawċi kombinazzju, Edward Wella, inselli U tefa espressjoni fil-direzzjoni tijali vera uġbitni. A falling tree makes more sound than a growing forest. Iġveri ħan ħana għabdu ma dawk il-skuzi biex innafru l-knisja minn ġoħajietna fejn hemm dawk il-nis, tant kemm hemm nis involuti fil-knisja li għamlu ġit. You know, I mean... Ja, jinażb li l-Knisja, jinażb li l-kritika dajem tajba. Jinażb li, li meta niti kollok istituzzjoni dżgantjeska bħalmi l-Knisja, bħalmu maħafna bil-organizzazjoni t-gbar. Pxie punt dajem ħaj kollok xie affariet li b'dew jitnawru u affariet li muxet li fununzjonu. Jinażb li l-Knisja għamlet li zbalji taħħa partikolarment meta spiex ta' bit-isaħt ho stor da' klijet u ta'mel il-Kunselli minġew il komitati U li li dvrijet ma nis li għanna Isma, isma, u jiena qalbi toħroċ għal jom, toħroċ għal imma l-fatto sta' big picture, marġi nkun krudili, u marġin kun disrispettuż. imma istituzzjoni, inti, tritt fassal l-opinjoni on the big picture. U minni xednajd lek li dawn il-vitmi ma joddux, joddu menzament, u ninnħara, ħafna minn ġowa,

You're not a burn it to the ground person. Anka jinta. No. Jina rritin ħarres li... Nemen li jamżon reforma. Dawk il leġuni kollat ta' nis. Relatati mal-Knisja li jat jamlu ġujt prezzjus. Day in, day out. U il-om snin twal. Meta mort niftaħ l-ewel. E ħafna nis però. pero. sens illi teologikament mu biex għallinjati mal knisja imma mod prattiku. Għanajd l-ekħagġa, John. U dina opinjoni tijaj. Għalla ħares nasal fista li namel dak li namel for a spiritual bone. Għalli me tammut forsi mu jenħabbat mal perli Għalli għalli namel dija. Għalli I don't want it. Jien namel dik li għax jiena inħos. Illi kostanza ta'n il-privileġi kolla li għandi bżon għad-dispozizjoni ta' għandi l-odda kolla. You know? U għalija id-dnub mux mli ma tamilx li tista ta' U inti t you turn, sorry, you turn in Nelson's It's mm -hmm. a problem. But it's not my problem. Pen Shut e it's kemmi faċli biex naffar il-problemi ta' U għana għet nidraw innaffru il-problemi ta' għana. Hi problemo. Itfaw puq il-back burner un bat naraw. You know. Mela għafi ta' inti ta' mela ġtħos li inti pala bnidem. Jena għamela, sempliciment, għax dak il-persona seta' kien jen għar dakil il-persuna seta kienet it-tifla tijaj u t-tifla tijaj. Mm -hmm. Mandu mx id daw li, mux jedna jillek u għaljanza xie għakalma kbira. Mm -hmm. U mux id jillek li għantu għom kafjar kol-jum. Imma d-dinji tal-ħajja. Mm -hmm. Xie ġviri daw innis qed jieġur dottor falling like flies mill iktar infezjonijiet li komuni fil-dinja. U oh, għana id-dinaw ġo studio, cool, relax, fun. Come on, man, we're better than that. N-nafu għajjar minni għakku. Għassejt l-obligu. Of course, u n l-obligu. You know? U trials and tribulations, fajti, u ma dajma dażin, imma eyes on the prize, demti t-konċentraf fuq il barkun fejri fejt r-itmur bi għal-affarri, fejt t-tassal. U affoħġi... U għallah l-affarri l ma il-perspettiva ti għaj, li jaqra. Jgħed t-tara l-indiċi In, in, in mortality on on almost all fronts mm -hmm. they're not improving. Emma, why? Cultifel or tiflar, Liam, total custodia na. It's a step in the right direction. It's very lucky, Liam. Imagine, John, posta mit million, mi ahsa whatever. Let We're playing with tiny numbers, whoa, na. Emma, ya kahna manistaush. min emilna naspiraw l-nispiraw il-nis li jahna nkunu katalitiċi li jahat teorijajt dak il-raġer jajd li stjaki ċandu nuspeċi għalim xie you know he's a 55 year old idiot fundamentalment fundamentalment kullħat cool jista jista jagħmel dan li nagħmel jien. xi problemi għandhom meta oh, fjan tal Il-gvern il coming and going suppost il-ġdid ikun messija ġdida u ma jkun messija ġdida x'għandhom. Għandhom ta' korruzzjoni qed ngħidu. Yes, dejjem ma jkun hemm hu. Imma kbira qed ngħidu. Imma pereżempju għandha jdlek yes. Imma jekk jiena aħna ħanqodu nħarsu lejn il-problemi relatata ma' sitwazzjoni li il-working equation, tispiċċa jent. Ta' qalbek, 99 excuses. Ġili tħossek ta' qalbek, ġili tħossek ta' jtid maddonna, da' d dinja wis. Spiex ta' għawdalu ġiħ kollu, jena tindewi perċentual vera zaħir, ġili tħossek stramman kbira għawis dil-muntanja. id mindset, fajetna u għal ofol ta' kollox. You know, you need to have a strong mindset. U t-tittiħu d u koll relatata ma' din il-mindset u the endgame. Mm -hmm. You know? Jina mm -hmm. you know, ma kellix endgame biex noqod nejmet nejn it-tfall. Mur um, Thailand, jew mur South America. Na, but tonight, you know what, man? Xoli għamil tuta. Mm. You know? Meta nasal fistat illi il-pettegolezze tannis, il-sinifiteti tannis, jirgbu l-endgame, eyes on the prize. You know, if you keep it always in your crosshairs, u daw il-smoke and mirrors li jinqalaw jimdu t-naffarom lem, ta' jtisma dak kollox fil-ħajja. U l game kollok t-diskrivi li xini. Dejem, Life, dayam, dayam life and death for kids. R maintaining a level of dignity. Bringing academia into their life. You know, it's not one. It's mm -hmm. multifactorial. Ma jek nistaw namluwa. Ma think the <laughs> dignity part is really. Nara il-ofol tal-idea. Linti tibda ta' manċi One doesn't aus the other, jina li jakolla importanti, you know, ta' bat tifel. Li da, matwelit il-wirt tijaw u għanniket sofferenza ħajja tal-ħara bil-Malti. Għalġiġ, bli madrit jina nejxek u inti tejxek u daw jiexu għek. Le, ta' no, man, not under my watch. No. U naf li mux ħambidde l-dinja u għahna mux ħambidde l-dinja, John imma nerġa nistaw inkunu katalitiċi lej kambjament, lej kambjament f'moħi n-nis, you know, il-blinkers, ħares lej l-odda li għandek għad-dispozizjoni tijak, you know, tajt ċana għazaljen, mm -hmm. Life is about choices. Għan uqt l-ura, passiv, kun passif, dawn il-problemi, jow nista forsi noħroġ it. Kem nista noħroġ lit? pit metru mil fidek. Minn emmek nibdet il-kelma volontarjat, you know, ta' li t Imma dik li ma ta' xej, you are tacitly complicit. Iġviri xaħat li għajt, imma jimman dix nasam, jivan dix nasam. Man fil-kuntest tal-ħazin ta' tifel imma ta' tkun involut fil-kambjament għattajjeb ta' k-tifel, jew t Għafna jistajbin, xi ġumatejlu, tle ġumatejlu, ġumatej, kelli l anġel kuxkiri tal-Putinu, uħrajnu dawk Magic Madonna. ħana idlek, Putinu hija speċjali, Viktor Kalvanja kem bnidem, għasnistan nista niddiskrivihu, I mean, man, man for all seasons, a brilliant human being, I mean, kif tella traġikament kienet. It was terrible, tlifna l-kardiologista dik il-ġimma u Viktor Kalvanja, fl-istess ġimma It was terrible. U lajta hija kbira. Mm -hmm. mm -hmm. anyway. <Eminem> Għax ma tantx kawzi iktar nobli minnek. Imma issa niktermu fuq il u iktar tart. Fuq il-bottleneck, li semmejna di u l-accommodation. Dak proġett ambizjuż u dak tal-Ondra li għetjibnu. ħana l lek ma maġon, ma jistax, issa forse għan bidlu ma jistax ikon situazzjoni fejn emtfall bil-ġenituri taħħom għandhom bżon Is-sifru lej Londra għal kimoterapija fuq it-tfal u mandu man fejn akkomodawhom. You know, di, ma tsaċi bot il nekek. You know? Jisajt ma nistawx, partikolarment fil-kuntest ta' Malta u kem saret affluenti f'daw l snin. Mela għanna flus biex nisprekaw fuq il-merijiet. U xaħġa bħal di li għajat, it warin situ. Open-ended budget kemem bżon li nonfqu fuq akkomodazzjoni nonfquhom. You know? <laughs> mm -hmm. <laughs> you know? Imma yes, going back to what you said, I think Putin is an amazing, amazing charity. Xil ah, um, iktar ħaġa l-ikbar talent li rrit ikollok biex għandak li tagħmel Xej, Pala talent, rrid ikollok twemmin f'dak li tagħmel. U fit-tfal li inti bessibek is-servi. You know, let's it, <coughs> you know, it you know, la li nagħmel. Aħna, aħna nikrew fun stuff. Mm. And uh, Jem inti partikolarment organizzat li ma nasibx. No, man, fucking shit. Kena għedin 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 partikolarment għedin mentalment għedin Yes, għedin Uħan ħanajd l ħaġa, jiena peress li għandi background fl-entertainment, jiena għajt karita għatmaġ bitni li tan. Tmur tokrop il-mizerja, dun ġorġ kien jgħamelek, you know, tokrop il-mizerja. U għajt isma. Xiexvi tokrop il-mizerja? Li jinti, you know, da, u madonna di, u da, u di, u da. Fine, we know it. Imma fil-rigwar taħna taġbir ta' flus, għanna najt, the five B's. Build, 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 build. Build friendship. You know, imfasla fuq espedizjoni. Build kindred spirit, enerġija tajba, pozittivitaħ. Build fundraising platforms, ġvin titkreja plataforma illi b'dawn il-kostituenti fl-espedizjoni, inti għat kattar ċetu għamont ta' fondi li t li jirrikjedi il-proġett. Katar dawk il-fondi, you build funds, build projects, and dramatic as it may sound, build lives. Mxed? You know, build, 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 build. Imma fl-istess ambitu, dawn il-nis li ġej man, et jihdu baz. You know, inti ħat morna kamino, għamilna ħamestijem biexin vera t-timx, 25 km kull-jum. Imma dik il-hemda forestrija, you know, tu ti fċelfi, tu ritratti, U daw kien nis bejnietom ikunu ġabru 50,000. Amazing, u, you know? U inti, you breathed confidence. Għax inti, għana nibżaw mill unknown fil-ħajja, għalek il-mot tant kem tinkwetana, għax inti di għannon, di ultimate unknown. Issa. Forsi dak il-talent liħor li għandek li inti risk taker, babaw? Mux risk taker, end game. Eyes on the prize. Jinek jina nemmen fxaħġa, I will go through hell and high water for it u t-tkattar ċertu tolleranza. So, jieġu n-nis u għamlu meeting u un l-om il-kamino. U tara mill-lajnej, d-għajza d-windu d-zow, ta' rom um lajnej, isma' me kwara. Indunajtu, kont għatet la' lemmu, never to be seen again, għallikit, madonna, Fear of the unknown, don't fear the unknown, don't fear failure. Ma' jirnex il so what? You know, you would have tried.

fear not having tried. Għaxina ta' spiss nil-ta' amanis eddin fuq id-deadbed. Somebody want to speak to me. Unispicċa, no ma jir uħajjitom, ħajjitom, jagħmlu jamlu li mamlux. U issa, ba' għalek xar, ba' għalek You're jiron your deadbed, Lost rights. Issa aħna ma' nafux, xinu ġej, il-ġejni, xħat ma' jafu, you know? Kem ta' dik inti? l-axar moment ta' kiet marxil. Għana id Taħseb Ta' No. If I had to be honest, no. Imma għat ma' xtaqt illi najt dikrit namela. U ma' miltiex. Kem jista' jkun, I hate the word bucket list. So if you're my friend, don't mention bucket list. Tick list forsi naċċetta. Ikolli nist tal-eta tijaj. Għalfej turtag? Turtani, għax ija għalibaj, li tasbis nis jużaw. i not this, I didn't need the kama. I'm It's been on my bucket list for 20 years. What the fuck are you saying? You're 55. What about melody? you 67. You know, déjà a nostalgia. Put on the bucket list. Come on. Do what you can, when you can, for who you can. And the expression, "Ori te to carpe diem, the precious value of now. Anyway, laffari edhaw. Um, Parti minn ħajti, jimħajietna, xellu maġuna ta' għretim, u tkellem fil-plural, illi inti titrawem titr ċertu konfidenza finnis li jom d-fjer di so, first-timers, jikunu ġo. U għana, jek inti ta taris le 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 l-espedizjonijiet ta' it's cool, man, għaxem evoluzzjoni fija, l mm -hmm. li jibdow b'kamino, misċja, Spagna, fija oh. kedda għax 25 km kull jum mux darba, xe kemmur għalajna u inti nimxu salmu salmelli, għax essa bizzar bulli għadek, għax għadek zarmu n-anyway. Nimxu imma l-għada, t-terġa t-għum U daw, jiġu ispirati. Imma li li daw jgħamlu xe ta’ training għabel bħal. Aħna ikonna n-infaslu training reġimu building up to departure. Ġivjan għamlu 6 xur. U dem nevolvu, nevolvu. Morna na success, kol hat, the kulhati, el you know positive energy, a positive a biki, it's really cool. Isa, na jolona, chabla. What's next? Mount Top Call. isma. We can do it. I know we can do it. Touch al Keep it up. U għallur għannis bdow jevolvu l ewwel kamminu. U ma personalment għattajt. Personalment. On two fronts, per eżempju, fundraising. Da ħafna minnu. Għat mamlu għakka fundraising fajietom. Never. Għat isma, jinka parti na għat mitru. Mela mentiċ. Għakont għal-ġi bil jien. Ma t-sasġibu s jessibt kena parti. U l-organizers kienu għat jiddu dawlu. You know, lucky this was amazing. From the eyes of an organizer, nahli filkom, that this was an amazing event. Iġviri, you're, you're building yourself up. All right, they il-prospett li jinti miex jow, miex jaff direzzjoni ta' ta' fondi għal-proġett. Imma fl-istessin, you're building yourself up. As a better person. Iġviri, għandek il-konfidenza li t-organizza. Konfidenza li brejt t-trenja, brejt Umbat lo, tal il tkun, ah, l eluq tal-espedizjoni. Il-kalbination tkun għar l-barkun wasal. Man, I did it. You know, so you're building people as well. Għana dem, dem. Oh, u jkunu jafu uh, il-flus -il li ġabru, jkunu jafu lejlim proġett jimproġett marret yeah, so. Għaxħan għan no uħorġu, authentication letters, bisem, validat ma id card u postali, ta' dis-person as fully fledged member of XYZ expedition. U l-fles ħaj morru

you know, fuq 15 sena, issa kamino edin fissit wieħed u on average u hemm 20. Iġifieri għan nitkellmu tul. Matfur il-Marok ukoll? Imbagħad il-Marok 24. 24 għax dak id-dormitorju izom 24 people, iġvid dak u għal-kappa, dikija kappa U kemm mort, kem il-darba dal-marok? Dietini wahda. 50 oħra, 120 plus 50, 170 plus 250, 420. Sawa. So, imma e u jisab dejt proġett u Kolombia a... u għol. Mela, um? Kolombia. Insomma, nselli għalim Mike, Dr. Mike il-Muskat, DJ mia, għajwa. Insomma, laħ avukat u mar jiex. Iżowet ċemmek marra vera grazjuza. Ingrid u marru fart u fartu għalida ġo Kolombia. Ġomma, kem malta u ċempil għal-lisma kem wimita tajt mi U i-proponna dil-bicċa xoll kleft lip u kleft pallet i-kondizjoni komunissimo għemmek, one in every 700 li għad doppju tal-Europa. Issa. Dika għalfej s-seħħa, il-klef li. Ifimni, il-ġenetika, ġifri hemm kondizjoni familjali tal-passat, dem jiġbet, u koll. It's also related to nutrition. Pal-spina bifida, ma jkoll ma jkollokx folik asidu dina fil fit ma tkunx il-għajt kontra ċerti kondizjoni, taf timbet. Tella stampu li jom xini kleft li bħalli jifmun nisu nitkelmu. Issa di il-problema b'kleft li Malta hija formalità li meta f'u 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 di on the spot, birth, Inti senja senjata operazzjoni fil mal Malajr. Għalli <sum> dak it-tifel jew tifla, tant kem ġejna tajbina ħana kirurgikament, illi tinduna li kella dil-kondizjoni, <sum> Issa aħna dawn it-tfal li operajna li qed qegħdin noperaw present continuous. Insomma, da Michael qal jisma' nagħmlu għad the Lost City Trail tistenna li ħanni jieħdu nies għal erba' tim jimxu ġo ġungla. Alli that's exactly what I think. Qetlu I like it. Qetlu issa qiegħda naqduha ma' kawża. Xbiex noħodhom Keith Marshall jew Kakija Operational Tourist bla bażu nagħmilha waħdi. U qed qiegħda naqdu n-nies u l-obbligazzjoni, kelma kelma, li tkun tkun li kull persuna li ġeja maħna tiffinanzja im operazzjoni wahda. 800 euro. Sawa. U konna t-naħdmu ma' a great plastic surgery clinic jisema premium care kids. Ġo karta ħena. U suppost kena nfasslu 28 operazzjoni. 27, 28, insejt. U għadna 60. Iġviri, once a week, tool dis-sena ħaj operaw fisem il-Sigma Foundation, il-Fondazzjoni tagħna u ħankunu biddilna ħajjiet 60. Meta tkellim daw daw li tgħin. Nies tfal il-ġenitur, il-familji, x'għedulek. mandi għal fejn nkellimhom ta'. They don't owe me anything. Aħseb John. Lela, I understand your stance. But when when you when you sit down with them and I just I'm giving them what they deserve. We are giving them what they deserve. Maybe I have applauded, so have bullshit. Let's rise above the noise. Mm have -hmm. not justice, you know, and that doesn't deserve. Oh yeah, I do. Le grazie. Thank you. Di, Diane. Oak, Fine. but that doesn't make you feel good. Like uh, that you. That someone comes and, and looks into your eyes and say. shit man, you changed my life. It's ma, pass it forward, can I do If they want something, my pass it forward. What we do for you, you do for others. If dik il- that co-catenation effect, the cascade reaction, you have to come to the il-taqqa know, dill not going to say anything. This story is Imma, it's a cool story. Ma, I għu. xalazobna. Mela, kont kwasi Sudan, mo <morti> din l iskola ta, ta manġara u u immur nara l-istard d-Leppdot da kien ħajja infetha mit-Taljani ġie abbandunata citletċ qabel l-inaugurazzjoni and it was left to rot u kien datti tifel gobbo kellu kelċi spinal curvature ma kien isu quasi modu ek u blamarik li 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 għa ħaġa hadol fulazzis u u għalli għalli he wants your help. Insomma, u l-istoria evolvit, kien hemm 13 t-tifla u tiflo, tifla, illi dawn kienu qed jgħixu pala squatters John Jordan Lister. Jiġri għas you know, kien hemm sofa, imma there's a level of protection. U kienu ħajt ketchow jiġu evicted il-ġimgħa ta' wara. Wienet, mm. what the fuck? U mort nitkellem mal-direttur mal, mal, mal tal-ħaxa lajbirek, baqaw bċi direttur daw. U da ba, kalm insom, etlu, hi, sir, but, plen i provan, you can't throw kids on the street. Well, yes, I can. Inglis, ta' jeb, well. Insom, di id-degradat u l-konverzazzjoni ta' nas shit show. And listen, if you want to be so righteous, take them. U krem dun in the meantime, kim maġen, għal taking them. Da, beda il tista, Għalli alli imma? l-pijan? I have no plan But leaving them to rot is not an option Għalli ħamollu għabdejna U s accommodation Basic living Imma l-menu, imma mill-elementi You know? 20 pounds maltin fix fi xħar 260 maltin 600 jura U minna, u minna Sponsors xar wara xħar u di U kiena, kiril seppi, l flira You know, minu da Kiril? Kiril, me kalla stafraċa, u għal well, li konna ġol kunvent u minu. għallek tal muntanja Għallek tal muntanja ġvi, da, ultimately. Kill limpetus impetus mnejn. He was, he was, he was massive, oh, massive, anyway. U oh, bdejna plotting along. Ma kien massive għax tak l-idea, u massive as, asht... eh... għax. minna l-idea tija, u ma konna namlu xeħju. U kol Kiril, kull safra li għamilt pala Virgin Voyage, mela Kolombia.

Ma l-avventura. Ma l-avventura, tanto meglio, it's a winning equation. You know, memx telfija, kollox perfett. Pal da u li għajdu, it's if you find your holy grail in life, football, per esempio, tiġi xtajn li futbol, et taqla 300 telf il-ġima, ta' mux et għafru trinek, da u b'dow kienu zar. For the love of the game. You know, u ta' taqla 300 ta' da' da' mux xoħla li jom, jena li jja, it's amazing, u football, rockstar. Listen, anyway, you filantropija, U dik il-ħagġa li inti tista' John John kien hija it's amazing, oh. It's an amazing outlook on life. U insomma, u da, dun George, darba minnum marxi Pittsburgh jew Philadelphia, u għaxfej kien. U kien verament, meta jitkellem, kolħat kien jisma ta' għax kien jiezemplifika non-stop, wahda wara l-ohra, blazzjonijiet. Mux palpittok, mux palpittok, mux palpittok, mux palpittok, mux palpittok, U kienem wieħed accord. akkord. So it so happened li dakin multi malti millionaire kellu xi trucking company. U da beda jiffinanzja proġetti ta' Dun George. I never met the guy. Amerikan, American. American. U darba minnhom da fettellu imur ma' Dun George. U mar baħir dar, which is four hours mas menu il bot minn fejbnejt bnejt l-ewwel skola kważi Sudan. U dak kien hemmhekk miegħu. Allu Are there any a pro more projects you can show? Alla, kita a school, four hours away. Alla, let's go. Mar, il-taqa ma kollha fal kolla, u għaddottom kolla. 13 uh, kids. U għaddom e għoġi. Kien ġa għaddotta seba kolla um, disabilitajiet, HIV positive, hepatitis positive, wheelchair bound. Kellu seba, seba, seba minders when meta tkun affluenti it is a too man is no problem dun don għalli ali morti mort darti għaw għalli biex to mill gate sal front door 2 minutes e ji vir da affluenza de so you know different world imma my once again patsani ya ma browns bish ma kienx bi emman man you know police da sigma mo mish nis illi greedy, you know, you they said this mama ħadna ħna mis soċjetà taking is easy. Ke easy kem tiltaqa' ma' dak tip ta' nies? U open ho empty promises? Miljun no. You know we wanna melek, wanna melek. Show me the money. Għax minix sej nitfal tiegħi abbażi ta' semi judo promise tiegħek mingħajr ma xi ħaġa tkun infasla. Sakem da ma jkunx blood brother ti għaju. Xim inti kif konnet najdu għabel. Ma tistax t-suspetta f'kollax u f'kollħat. You s to trust. s si, bist into the unknown u ngdimt? Darba minnom Iva. Darba minnom kienem xaħat li wedni skola. Un bat ċempi li xitletti jimwara għalli mux kbira bizzejt l-skola u jina għed, mux kien forsi f-sakratiċ, imma, it wasn't the alcohol talking, għax, tletti jimwara klija, light of day, rit jirdu pja, għed l-udun, għanna windfall għaw, Għalli li għot attent, you know, tread carefully, u jien. Mallewa, s-spetta għast, jien. Il-tajna u di u għamilna u fassalna. Dan biznismen malti. U t-kellimna mal-barranin. Kina ħajju kowedna u il-proġett. U um, mbaħt bil-klim kollox bada jitmajna, you know, it began petering off. Mm. Taw xe brimba naħseb jien fil-ċina. <laughs> bat li għax l-ħagġa, l I'm not interested anymore. You know. X'taħseb li kienet l soħi għalfej, I don't care, you know, John, I don't care. Jena l-importanti li jinti l-kelmatijak, ma u l-kelmatijak tkun clad in gold mm -hmm. and reality. Għat maħsibx s-sata m-motivaħ biex jgħad l-akħek u bħat jgħad l-motiħ jgħoris biex jizzob. taħin. No. L-jena għat n-investigaw n-ndagg għak kun taħin. Because if a decision is taken, you Keep, know, move going. On. Keep going. Plow through. U <laughs> ma tistax t-tħalli l-affarjiet l-elementi li jumma d-motivazzjoni demo fħajtek jirkbuk, mm -hmm. li jemt t li jir ta' situazzjoni, problema għaj kollok, meta ti ta' għat 25 ruħ, titris li l-backgrounds taħħum dan nis kolla differenti. Em tal-pepe, minn d sawtu, ex-junkies u di, imma lan tal-grup irritu kun komuni, isma għajs, endgame. Għana id-dana biex nimprovja u ħajiet it-tfall servu. Sa' Sakem maħna naqbdu u di namluwa il-sagra fħajietna, تو تفتو فيت السني فيتات يراهفنا. انت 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 هايتك البتشا كبيرة تدي بثير. نحسب كوازي الاوفل تا هايتي يا بثير. انا اقول لك اللي هم مش جون you know. هم بدلوا الدنيا نافو يو نو. ما تعيك دي الحاجه. يكون ام جرانت ابتت يكون لي ابتت نس فوق انس. jow nispara fuq il n -n -n nifsi, bat ma jow għat, da esek ġej. Ma kon student għaj, kon bravu piuttost, imma diligenza zero. Namel nine months nibilaw fajni l-Universita un um, bat xhur u nġi biex nono sej u niftakar, oh my god, ma kon student normali, iġifir, I need to cram. U l-istess feeling jina jikolli, meta jina najt għanni b'dan it-majna f'u dak li n-għamil majna, it-majna, għanni it-majna għanni we play with the lives of kids da ma morċi il kazinot li f'toċrin l-euro f'u spin you know, inti kinti t-falli f'u xaħħġa li x-ti t-għamil konċentrax il-fallimenti għak ikkonċentra konċentrax il-konsekwenza tal-fallimenti għak imma jek inti ma ti provaxiex dak fil-kuntest ta' dawk it-tfal, xorta fallejt. fi dawk it l-outcome ta' għajitom, jow inti provajt u fallejt, jow inti provajt u irnexielek. If this dies, jek inti tam partition bej int u l-kawza, u ma spiċaw. Għatfolli t-sawn mek l-filosofija. Dak il-responsabil ta' pis. l-ħarba t li Ixo għat jaki għal il-ġenitori tijak kunu bik? Ifli minna għaflu ma gburin bi, għata. Imma għat ma kelli u dejjem, ommi dejjem, għaxin għakidu, imma dejjem x'taqt li I can take it up a level. Unti għom xaħġa un jinnan neżemplifika l ħaġa You know, per esempio, għana l-iskejjel u għek dejjem nsemmu għom għara li tasbis mitu traġikament. Iġviri s-sena uħra, per reżempju ill, um, l-skola semmejni għara t-let minnis li, li tal-u minn din il-ħajja veri, very prematurely. Iġviri k'enem Karl Paċ li nħaraq fuq mm -hmm. il-sailing fu boat daw dex k'enem Rebecca Zamu l-Amir Lupi, John partner ma John John, -John da' li għu għabib ta' għana u s-samma jinvolvi ruħu għafna ma Sigma Foundation u koll it's nice honoring the dead min xaħġa li fi in the long run level ta' meaningfulness fi soċjetà you know u min xaħġa li skola għara missiri u għammi imma nishti ikunem xaħġa li najt this man għat min għan ta' dak kollu, s-sakrifiċi kollu li għamlu. Tittim, missiri So. Kien jagħmel xhur fuq il-baħar. Kaptan kien il mm. Kaptan fuq tankers u hekk. U fuq il-flus tiegħu niftakar l-mama tajni. Kien jaqbad il-paga, ċekk, dritt tantommi. Għax aħna skejjer privati u Kif qatt darba jiena? Għad darba nista' nista' ta' kollu. Ommi trabbierba titfal waħda dejjem barra. Kon tħosu nuqqast ta' mis-siregju? you know, tħosu ta' mis ma' once again, man up. Ija temmek, emmek għet jamel xolu, b'kuċċenza safja, bix li li ħajti jistajtini laqwa, l punto di partenza, jiktet fil-ħajja li seta' akademikament, you know? ma missirek biex jenik bil homework jew biex jilab il-futbol miak, jew taraw flimkien, film, flimkien man in, jew whatever, Iva. Ma forsi jemmek u bat timbet ċertu disciplina, ċertu maybe at level of coldness u koll, you know? Imma dik il-ħagġa li. ċivirt timbet ċertu Għax inti, immaġina ġon, inti, jieġi missier id-dar, you know? minuta kważi, jina you know, nizajru, jina you know, armuġ da' sekk, 3-4 year old, 5 year old. U inti ovvjament, you warm up to the situation un um, tu, ġimma wara ġimma, wara xarej, jieġa jitla, bikiz frenat u di u dawn leave, u dawn dis u dawn dat, imma dejjem għalina, ommi, trabbi erba t-tfall. You know, sa mux li konna liktar t-tfall stradikati fil-dinja, imma għazma konna liktar kwieti, Mm, mm, mm. You know? U di edha mek waheda jiena nista najta xe l-lum il-ġurnata jimne kif kien ettej Kif kien ettakampa? Four sets of clothes every day. Ten divs, barazzar, ikel, uniformi, kollu jom, tijġri l la u Superwoman, eh? Tkelle, ma fuq ek, l-epoka? nitkelmu ta' xina għommi għanna rapport vera sabiħa. You know, I mean, meta mitra mitsiri sefer, għommi ma toqqoċ t-ddeja. U, mish, meta mmurnej xanda għamestie ma xartie, mit no sacrifice. You know, niħu baz maħħa. Najmlu sab ta' satej nitkelmu mbat jiġu sħabi, kolla jħobbu għajżom You know, għaddu baz. You know, u għommi mux She's not tight-assed, you know. She's cool. You collect till the amah tad de baz mahau call. What makes her cool? She's very open-minded, you know. What ma kenet the tip? Little Jigani, for mor he nothing more bda bmara. T'kuna ahamala yowek, you know. Mushato, you know. She's cool, you know. So yeah, mom be cool. Honestly, I'm mm -hmm. not dumb. Support mom, momo. Yeah, I do. For whatever reason. Bada jem kallek hek ġvir meta kon zaħir kallek dil-rubina. Għarra, jena di għalla siblings, ta' jajruni golden Child. Għarra, mami, Golden Child. Il-preferut inti? Minna għantom minna sepp, imma għana id-lek għana. Għanni, ta' u koll. Xmeta kon zaħir. Ximmer ta' għadan. Għana id-lek xkini, għana mina meta kon zaħir. Beyond school, kont Fishing. Għax kont, what's my next fish? Fishing, football, unajn il-lommi. Għidikon tifel ta' jiri, għidikon tifel ta' jieb ħafna. Ma' konċi ti' problemi. Le, kem jista' jkun le, ta' tifel. Hmm. Imma naħseb il-karozza, immur shopping, nill-ostra affar jidda u l-lamara, kienet t-tini l-ista, ki naqra, mela ma' najnekx. U dejjem, anki l-lum il-ġurnata, jkollab zon pjaċir, ma' għaran kun naf, jgħan dejjem pjaċir, ma' għandu maċċem pellix, ta' għax ħajkon għal-problemi. You know, jgħan għan għidres ma' kolmi comfortably. Inti għallibni, inżom lapes fidejja. So the least I can do is pay back. Essa lume giornata, Pilloli o di o da. Speciale la haria. You know, if he's not a dia, if he's not a dia, no el persona ha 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 defended no coi cani. And And per esempio a legend Milan. And not non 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 non. It was worse than me. Non no, per esempio.

You know, oh, you died in Israel. Listé, he had a gun. Who, who knew how to fetch or do or do. Who couldn't keep in a scaleful flow. So, call Hatit Lafulianami. Who could use food on the business? Namele. He was cool. He was a grandfather and a friend rolled in one. Mm -hmm. You know, okay. To what? If I'm, I'm tired to. Who's going to do it? Me? Oh, because how? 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 kun daqsek Number one, u għallimni kollox fuq il-sajt, which I loved. Eh, inti torru um, toħlom fuq il-sajt. U kull jum et twetta del bitxa xol. Iġvri fil-sajf, erba xur, kull jum nistaġjon. Every morning. U mannannu? Mannannu. You know, xuf l-imkien, u naġnu l ħobs l-imkien, u l-lesti xlif, u l-ħanex, u di, u daw u bebbu xtaġranġ, u naqsmu bil-martel, u nħdu għom la u lem. Konandu baz. Ġviri l-ewwel ħolma mbagħad bu futbol, dawk it Equal values. U apparti s-sajt xan n-no? Tipo, Din il-bżon li tkun da' tajju ju tal-nis uħra. Min fejġiet? I don't know. Imma jen enough, u probablement t-tasal ta' bil-mijaj. Why isn't this the default? Ġviri jammur, per eżempju, nitkellem, nitkellem, u d ta' nisu, sigma di konferenzi u għekun rajt why should I actually be on stage? We should all be on the stage, reverberating into an empty room. You know, għax, jek tistatajn. Xemir, xraġu na artista toħlo, biex tajt nistanajn, imma marriċ. How? Jek tista? Kinti taqbat il-popolazzjoni ta' dinja 8.5 billion u għafkemmin nies U tibda tagħhom trażdan, trazzan, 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 it tfal forsi nis li għandhom impairment, physical and or mental and or financial. financial yeah. inti ta' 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 ta', ta, ta l-eligibilita li jibqalek pala porzjon 20%. You know? Aqbat l indija aqbat il-ċina, aqbat l istan kollha Pakistan, Afghanistan, Kurdistan, bla bla. għafna minnum da' mandom fluenza, Ma jistaw xienu, iġvri jiena l-fat li jiena ġejt maħlu f-soċieta fejn nistanajn Mm. You know għax ma twillet, isek lill-aġenzija għandek din il- Isma' you know what xortax t'ajit ta'ġon. Mort 60 pajis fid-dinja ħafna minnhom multiple times, ħadd bazu. You know all right, and ħafna ħin lej il-prot. Why the fuck not? It's fun! Tiltaqa'ma' ħafna ħafna nies hemm l l-eml-element soċjali timbet jew biex

Ma I am a tal long, 158 km. Oh my god. You know, I nista ma tag biex bish ta' sa' mill legs, I sal kafaliri. Probably fuq l yanki foot lido, foot lilo. Ejivri, talenti, fil asantana. No, you're just being a motivator. Just motivational skills, ta. U twem min f'dak li the endgame. Fejt it tasal fil-ħajja.

Doctor, depression. Ali, no, I'm not. Ali, are you doing anything about it, Ali? I can't. Go on. I'm on the hamster wheel. Odi, Oda. it to change? You know, Ali, Keith, I have a wife, a very demanding wife, and I have two even more demanding kids. You know, Odi. It's not a nice comfort zone, but it's a comfort zone I know. What's up ħajjet ħafna ħafna nis. U miex fer. So, what you do, it makes you happy? It does make me happy. Why? It, does make me happy because not doing it would make me very unhappy. Għax vera mbatin kon hosni fallut. You know, when I kontin kunda li jatimut, li ħares u jajd li stajt imma ma milġ. Tħos li dinja sejħati għag? nafu. U nafax, kif l-affarijiet. You know, mela, kelli niqaf mill-futbol, bday trekking. Kombinazzjoni. Sentej wara tembet il-Kilimanġaro Challenge. Dun George ġif ħajti. Għawra. Da wara għal-nisrani, għal l-insara kolla. Wara xie, għaxar snin fl-imkien, jina u Dun George. Wuri questions and answers, billej wara s-sitta, ma s-sitta, fil ħafna bil-postijiet l-Etjopja, l-lum ġurnata mġejna raħjar, ma' s-sitta, lights out. U da' storji ġiġru biex xamat. Insomma, kien konna ħafna ċans mu U għetlu darba minnum, għetlu, jien naf ta' tamil la biex jennis jġu You know, dak iżminet najd l-ek qabel ma' d jiġu jġu daw ta' tijaj. Imma il-lili, jona għu ħatni U għalli għalli dem zajt minn din mistoqsija. go għon. Għalli jimmessagġir biskonta. Għalli I always knew that you'd be coming with me. go għon. Sejħa kienet għalla, mux tijaj. Ja, badni l-bart. Ma ma temmenx, inti fil. Mux. lek. Is it a shade of grey or is it black or white? Jek li like, black or white, najd lek like Eva. You know, probably. Eħġri li lażla kun binarja, inti lażla tijak ija li ija ta' xaħġem. Saħar mill Jena nishtiq najt li nemmen fl-esistenza talla, la Nishtiq najda bċertu saħħa u daw kinnis li huma middin. Ma għalik. Il-kunċet tal-la xinu għalik? Meta t-najt nishtiq nemmen falla. Jena t-najt. Il-definizjoni. Jena t-najt The conversation is oriented on the traditional teachings of God, Jesus, and the Bible. Uh, uh, the traditional tradition. Yes. Okay. Dig. Ah, okay. na esa the tal of the conversation is It's a English ma the spirituality or or for the reincarnation of the soul. that's a subject for a different dif different slice of pie. A different slice of pie, exactly. Um, you know, I don't know. man. That is a battle. You know, that is a battle. Li tajt. Għax inti jumbat bat mill-laħ jek jinti tun nisrani. Nisrani kif suppost, s najd l-ekjen. Daċi wieħed ċarru twil hippi, Jesus Christ. U għamel fassal klab. baxar regoli, mux għafra frir komplikati. Nisma, mux jena, mux ħanġalek, għan jorħed, titħol ġol kazinti għaj, ma titħol daw il-regoli. Zax titħol inti, u taqbad tikser il-regoli. Mux ekku. Iġviri għak xaħat jajd li jinn nisrani. Iżomma regoli, nżomma ta' ma ta' billi. Għakem laħar darba kellna l-Father Karma u li għamel. Father Karma ġer kbir. Għamel din l-isqarija li malax, minix teologu u minix laureat fi r-reliġjon kristjana. Ma' u għamel din l-istatement illi meta ġesu Kristu u mal-bejatitudnijiet illi u ma' ktar importanti mill- kmandamenti kman damenti kmandamenti fil ferri tabbo, muġ-ħasak l-kubbikati. Tawk, seven beatitudes kinem. Tmin, jajderli. Eight beatitudes nasa bu. Aha. Aha. Li, fil-sens, nsib, kuld-tanti t fil-problematiċi nasa fil-storia, klinu għara problematiċi. Dawħafna, eee, blessed l d miku daw-dawli deħna. ħana id-leħkħħħu ħram a believer. Għax inti fuq level xientifiku. Inti mm. ħafna xientisti. Il-gbar Karl Sagan mm. u Stephen Hawking. il-gbar. Mm -hmm. You know, ta' kienu completely full-blown atheists. Għax mm huma -hmm. il-binarju tagħhom hija xjenza. Mm -hmm. Issa l-binarju tan-Nisrani hija fiduċja. Fejt, <laughs> You know, it's fair. It's a so call. Cool. Where does it intersect? Um, say, for example, uh, Einstein can taste. For example, really? Did Einstein what? believe in God? I would say no. Să se să Google. għara, jina nara korrelazzjoni fri religjon u l-xienza naħseb, uh, il-mod kif kienu uh, jasbu l-wellness li kunet jamlu religjon, naħseb the foundation of kif unbaddejna um l-model xientifiku u għambeddedna għarf il-religjon, ġviri li kellek dawn l li ħarsu madwarom u għalus ma jiena bħala bniedem għand din il-fakulta li bximot narraf kif id dinja taħdem. It's Nine times out of 10 they got it fucking wrong. Imma diffekt li kellhom dik il-belief, għalija dak huwa l-basis ta' xjenza. Ħalli hum bad bi żmien bdejna naqsu superstizzjoni nagħmlu l-indaġni, imma li inti taraf li bħala bniedem għandek din il-kapaċità tifem in-natura kif topera. U parti l-ateżmu għasib Ħa id ġonjin naftar bliktar ħaġa saljenti hija illi it doesn't take you being a, law, a, a religion abiding human being biex inti tkun persuna tajba. Deċenti Naf, ħafna nis li huma għateji u iktar kważi nammira persuna kompletament ateja imma tinvolvi ruha f'xi ħaġa fil għal ġar tiegħu jew għal ġara tiegħu. Għax mm -hmm. inti mhux qed jistenna retribuzzjoni pożittiva. Mela mm -hmm. jien ħani huwek għax tajtek. Jien mm hawn -hmm. you know, m'hemmx aġendas. Jiena you know, ommi jekk. qajt mommi, Eh, yeah, she's cool, man. U mani tal-ġennu. mela, mela, mela. Kenny Rogers. Mela, mela. Omi, eke, omi mandix, jirri mandix xi twemmin religjus xej. U ma nafx kem il-tifel u tifla dottatu dik. Dik għadottat u fosterijat u nisli għandhomx fej u li għamlu 18 sani għadottat dar tala. U għatmam li ta'

Ta' dik il-persuna, taħt il-kura, taħt il-kariga tijak. Mela, da' di... Ba' uh, donat, kif għana k'wista' downat, jenajt? You know, Bix tgħalaħielu jew. Yeah! Thank you. Dik ta' Einstein, ju? Mela. Mm, -e Albert Einstein himself stated, I am not an atheist, and uh, I don't think I can call myself a pantheist, li uh, b'nidem li jemen f'hafna' l-lat, f'hafna' kieno' nasib. Um, I believe that in Spinoza's God, who reveals himself in the orderly harmony of what exists, not in a God who concerns himself with fates and actions of human beings. Let's stand and say Allah. That was a good donut, man. Courtesy <laughs> of one of my patrons, Respect, bro. This is terrible. I heard al my friend Rafa Poteino. Came to collect Allah. Did you know? short Allah. That's like a modern boxing. Inti ma nafx xumma legend. Le, le, le. Bex, Bex, definitely fil pantejon tal-leġendi fit-shirt. Isma, ħassas l ħar mistoqsija fuq il-filantropija, il-moment li mit Don George. Ix kien ifisser għalik? Ara kif ġew l-affarijiet. Mela, konna. Konna xie anniversar tal-ġenituri, xie 50 jew xaqqa snaf kienet. U d deċedajna għadok, min Isma, l-erba siblings għatma konna għasawdex flimkien il-koll fuq art barranija. U għet, you know what, let's plan a trip. U pjanajna San Francisco, New York. L-erba li aħna. U miet il-ġurnata li kont sejjer l-aeroport. Kelli kollox ippakjat. U meta rajt, li kien il-ġiraċi ġimatej u l-isptar u għamlu minn kollox biex jiexem. It wasn't. It just wasn't happening. Abdominal post pneumonia, post-op pneumonia, shmarya mel bypass, and he, his heart just wasn't keeping up. If you're into what the manifestations are, the al plimushatah dem so, uapalm yadima, build-up of liquid in the lungs. Unti tibda, chosso iseketel, you know. Unti dayem, boom boom, siphoning out water, six liters, eight liters, regularly. U kellom eh, kello mbattaj, għamluġ ġumatij, għaber ma miet, għaber ma... E bat l-polmon. U 7.05 AM, 25th September 2017, ġurnata l-qatman n U David Aquilina, segretri, ta' Raġel ġoġ raġġel fuq l-għaddisin. I said, he's fucked. He's gone. As marrit, n ir respondate per mother for Baltama <coughs> I knew it was cooked too hmm of America it was tough you know he was no he was especially hafta hafta fighting he was he was an amazing man yeah us halla. hala big i said number 1 very big shoes to fill you know kien bnidem li fetaħ li mux bib ħajti, kanċellu. Mm -hmm. U naħseb um, minajru, naħseb. kon nispeċa forsi neċaw. Mm -hmm. I u man. Kien moment u għafna. Pivotali, immensament, u fajti. Mm -hmm. And he was my friend, you know. He was my friend. Kim pal you know.

Anki l-lum il-ġo, jek inti t-forsi, Young Morton Harkin, dan du 63, ta' You know, u xorta għadu, anyway, u da' ekk, kod la' l-amti għaw ekk, kod l-bazi, l Morton Harkin, ma' għallu diska vera sabiħa, un bat ħġbiti għarrajt, ma' You know? Fil-forensika jgħajdu, every contact leaves a trace. What trace? did Don George ħalla fajti l-alla x-trace footprints daqsek ġo qalbi u ġo moħi Ima xin bidel fiq ek, dak xajt li jim bidel Min mindu l dak li spiċajt fuq l-aeroplan li jaddis U tħald f'dak il-lostra korando jo xkelkom ħanajd lek, aħseb fuq aġon di Tant kemmen kienem situazzjoniet li Isom the stars kept on aligning biex jinwasalt l-Etjopja. Mm. U għamilt dak li għamilt, you know, to listening. Tant kem kienet, tant kem kienem episod li jina samt miaw non-stop, you know, day after day after week after week after week. There's nothing particular, ma l-immensita tal-esperienza tul l il sena miaw dar-raġel għatħalli f-vojd enormi fajteku. You know? U jina, all right, u kien jidependi fuq on the ground, imma jien l stessu. Kon għanamlu kur, għax You know? Brothers in arms, u. Brothers in arms, man. Die straits. You know, we're, we're joined at the hip, u. Choke and cheese, ta' konna, naġviri għal-maddon. Niġi minn pianeti differenti. Meta kien liktar għabbeżilek?

Grazzi tal-li jt konverzazzjoni ti għaj makit ni tamali jt etto sbua eh, interessanti bla dubju l-ħajja ta' kit ija mizawda avventuri eh, illi l-immaginazzjoni l fantazijieta ta' kom bla dubju stimulati eh, għabel man kompli nishtiq nir lill l-sponsors tana eh, il ġima ma' ma jizgura u li dan il-podcast tan tal qalbna jkompli. Grazzi l-Browns, il-Maple, -e l-ISS, nirgrazzi l-Afex Media, il-Garmin, grazzi l-Ikebs, Kutriko, Stretta, Go, wellbiz. Da' sekka lissa għarat laqna il-pija tal-konversazzjoni tijaj u kiet marġil. Mela, dak il-bip iġviri iġviri għetni fil-mija minnum minnu madan fuq il-. Screen one, please. Dawet mill-grups ta' Kamino. U once again, I mean, di bħal ħafna farid fil-ħajja, jek tista s siefer fil-lisbaħ post, jek il-kumpanja ma tkunx tajba, l-esperienza mux ħatkun tajba. Conversely, jek il-kumpanja tkun l-enerġija tkun tajba, ħafna ħafna, ġviri kindri spirit kuna tripravali, tista titfa l-ar kondizjoniet speċjalment fl-ambitu ta' d-bċaċu l-ambientali għax ma' waffiċ konna jisna ta' xċawir għaxar s kull-jum għal-ħamest jiem. Imma ħadna baz għawi enormi, fenomenali. Sinċti, hu inti? Le, xejn. I'm the cheapest guy when it comes to Hannah Roshan. Da' għajt. Scott Cheese dak, Jericho, whisky għasamilk. Le, u għataħlita, blended. Però l-għagħu parti minn din il-serja ta' whiskijs minn Scotland, art t-twalidek da' kiremmin min dal-imprenditur għatidur l-Skotsja u jisib daw id-distelli li għal u joħabba l-għurra, joħabba l-proibizzjoni, joħax falli u s-għab riċetti għagħu u u reġa bada jie produċiem, u daw għet minnom u dal Jiena ħanajd lek, jiena Saħtek. Peace and love, man. Let's make it magic. Let's make it count. Um, il whisky jina you know, kofjament, kont niggazil jaxur pomil 20 sena parti, s you know mm. u ġejt f-pozizjoni bizarli. Ġirik għallek problema ta' xor pek li t-xrop no. wisk? Atma kelli il compulsion lej, per esempio, dar jien, ma' xropx. ċej. Şey, so jiena iktar biex not soġalizza Il-problema kiena fizzmin kon soġalizza immenzament. All the, all the bloody time, kon tisni għalla dur la u l-em. Imma għadem il-bojot kien oġbuni ħafna imbit u birra. Whisky, ma tanċi kien fuq il-menu. U missiri skoċi. Missiri hop, il-eglek, Nabzit, u jajdi smajja, s a drink. Bahri, Bahri skoħ cheese, tipo stereotype iktar minnek ma jistax Ma jistax the perfect run of the milk, I <laughs> you know, the alcoholic. Li kwazi, so, I hope leg leg hafna. U nsamma dak il-moment, ek, t-fjabuski, l-elba. Ek, minn ġowa, a high name, you know. Insultat. ċej, jitbowu għajnej, nsamma. U xie, mistax il ilu, uh, il-immu l-Skotja, u għet, għanibda it il-turist ta' distillery, għanitalli. Mm -hmm. And, um, jemxie studju, ximkien, li għajt, jek inti, ti profa xaħġa, anki jek ma toġbok, xa prima faċe, ti profa xaħġa, in quick succession, xi minn darbit, mm -hmm. il-paletta toqot. You know? <laughs> U t-morfja li tibda Taċċetta, dik Insomma, u sena wara, sena wara, sena, distelli għala u le, ma' mort know, Aħna bizbis id-dartana l-Skocja edha t-min minuti l-bot mit-tini l-lizar distillerija li jen fl skocja Edra dawer. Edra dawer. Edra dawer. U butik whiskies, kolla ħajend. Good whiskies. U dajmi x Some whiskey, he'll be, wait, mm -hmm. he'll be waiting like it for it, like an expectant father. Oh, I'll the whiskey. you. a Oh, Go for the yellow stuff. Are you My serious? son has Are you? come home. Are you serious? Inspired, U it-kelmet bl zek, ġviri l pa l-lum il-ġurnata, għal-menu minnaħati mill-lentiti għaj, la ċent tijaw is-sutmajna. Imma, kellin nisġajni id dart għajdu. ċiz-żoppet għajdu. ċiz-żoppet għajdu, ċiz-żoppet għajdu, ċiz-żoppet ħafna ċiz ma' għajdu, ċiz brave heart u yes. dawk.

Mm -hmm. Li għajda fuq il-bandira tagħna bla bla. Rampant line. Rampant she... line or line rampant. In the bravery of the Scots, so. Xaħna mm -hmm. inħak uh, kien hemm uh, you know, l-Ingilterra ma, ma, ma li, there's no no A, love lost. Ma ġibtu għażew ġust jab qajtu biex yeah. l-SMP ukoll inqatar rasu u jaħx so, oh. um, il labor U mbagħad għandna l-unicorn li. Tal-Ingilterra ta' mitoloġikament hija xi ħaġa Skoċċiża.

ċina nemmen l sport għandu jaqart, mux jifret, pal kollo xtaf fil ħajja Issa ħan ebdin elbo fuq il-politika, imma, you fucking traitor, you have Liverpool, sa'. isma. Xini, xini, ma Ta' kienem loba. Eh, meta kolla sa, l-istajt, Kienem crush, mux ħajsel, ġo l-Ingilterra, ġo ġo Hisbra, ġo il-ground ta' il Wednesday. Kienem crush u metu 97. Ma' għafet il crash U għax kien hemm dak iż-żmien. Kien qisu ta' stempi There was a massive crash forward. U dak iż-żmien in-nies kienu freestanding. Mm -hmm. Ma kienu llum il-ġurnata stadia kollha seated. M'għandek mm -hmm. siġġu minn tixdieħel. Kull cool persuna assenjata siġġu. U hawnhekk um, frar 1958 it team tal-Manchester United kien vitma ta' plane crash ġo Munich, mm -hmm. the Busby Babes dak iż kena players gbar, eh? Bobby Charlton, strange enough, was one of the survivors. Ma mitu ħafna, misu nofs il-timu. Ek, da kif crash, istra u eħx? Emela eħx, eħx to go on What to be? play 800 uh, yes, yes, games uh, for United. He <inaudible> was young, go. Uh, 1958, u <inaudible> baħ, I mean, 1969, metar baħna <inaudible> l-European <The> Cup, mal-Benfica, <inaudible> tajni u merba. Kien buħet mill-one of our st stalwarts. Dennis Law, George Best, ta' li Trinity, dak iżda dak iż-żmien. Strike force fenomenali kien. Dawet lek, tal-badi. Di, di jina raku l-għara. Xirik? Mela di għan rajk jenna xirik nittaħad il-ħahba. Mela, għawnek għandek hourglass, right? Għoddem maddej li t-simbolizza l-ħajja. Mela, ix-xemx xawnek titla on the east, right? So, inġekit jitħarres li jibbox la, on the east. U għawnek, fuq net, jina l-espressjoni tijaj li l nuż għafna fuq Facebook. Ah? Make it count. Ah, and this is make it count in Amarik. So, li għal lingwa okay. tal-Etjopja. Mm -hmm. Mandu mitej lett. Imma -hmm. l-lingwa principali, pala spina, jgħal Amarik. ċan mm -hmm. diktar. Di? Jgħan yeah, di uħti tal Etjopjana. Bullet with your name on it. Dik xit Dik xit li jinti emmi d-destin li probablement jista jkun miktuba lik. Jow, aħna nafu, at some point in time, għal-mutu. Daw il irġiel emmek, daw kitfajliet emmek, jtjivnu, jivlun. Oh, we're gonna go. Enjoy it while it lasts, motherfuckers. Jinġibet il-grillu, bye bye. Mm -hmm. Kun hey. l-est, issa mux dem ħajkonna il-facilita li nipreparaw għal-mut. Mm -hmm. Taftiġi jek hessrin fuqek. Ma, if you do have that time and space, u għandek il-ħin, biex

make it count i xaħġa li mux għalija, everyone should make it count. Carpe diem, mux għalija, the precious value of now. Kandek l opportunità Tibda, tibda pala, kważi nasi pal xines ma ta' nitkellem fuq kit marxil, xo kważi eżempju ta' li u self-started. Għana idlek, fil-verita kolla, nishtie li nkunek. Nishtie nkun li ju ispirazzjoni u katalitiku li forsi it-tibdil fil-fema ta' persona, you know, mux għalija, għax, let's proportionate time. Għamilna xart iskejja, let's nothing. Imma jekk aħna naspiraw biex nispiraw in-nies, nkunu katalitiċi lej il-kambjament forsi fil-mindset ta' nies u mux ħafna, anki ftit, ma jek xaħat jirkeb dak iż-żemel, iż-żemel ta' għana, għajt, nisma mux ħana li tamlu għedkom, għall-estent li imma b'dispost. Nati kontribuzzjoni, bizzejiet kien tqis il-valur kollettiv tal-kotra, tal-folla, hija incredibly. So that pass it forward element. Inti staqsejtni qabel xit fissara li kieġu jani u kodir grazzi u ħafna minn dal bla bla. Jiena l-importanti ma grazzi. Jena Jiena iġti li dawk in nis isma aħna għamilna fil-bicċa xoħla li kom, fikom Emnu fil-ġajjeni. Grab the people that you can help na faromx mm. you know, sa' sa' sajtira like, dik mux mux ġifiri liġtijed jisma saħġi because this requires <laughs> a, a moment medin. of, yes, of, isma, isma, of a reference. of reverence rate the truth tafni mux how expensive is this? how expensive is this? This to me, man, is really nice. Fairly expensive. Do I Fairly. Get a, do I get a bottle of this? I, Fairly. Uh, who do I have to kill to get a <laughs> bottle of this? <laughs> no, you just parts. have to be Keith Marshall it's and the bottle of fish It's good. It's excellent actually. Very little after it tastes very nice. Nice on the palate. Yeah. Smart. I love it. Ah, the bottle of very Lovely. Um do? Leħ, jena meta saqsejtek mux f-sens ta' ta' li inti tarak bħal xi figura messjani li t-tinżel emmek biex n-nis jodu jimuk. tarx ktarx, ekku, jena nasib li l-ħajja l bċa ta' l ta' human connection. Dak li nistani f-emmek No, man is an island. U għanki jek prova tkun island, fl-axar mill il-ġibda il-prime evil pull jgħak gbira. Ta' skem, per eżempju, Jina għajdilom isma, aħna ħana għamlu di bieċaċu l-espedizjoni ġogħamminu għaw għal-ġotmanja. Għal-daw n-itfall. Ija terapeutika ħafna għal-daw n nisli li għal xiex? Muxek? Because we've tried to contort ourselves biex neħxu ambient. illi għalina ġodemna di ma tkanġiex. Ija divergenti minn muħna. Għal-għemmet inti ta' għamel 5-7-8 ġurnata timxi fil-ħemda fil-paċi, boskijiet kulli forestrija, farms, minn amazing, you know? <laughs> And it's not amazing for any particular reason, ma tistax tajt, amazing għax 1, 2, 3, X, le, ġo fik inti, għed ta' ċertu enerġija. Li għaw, Malta, xa' tol ta' sorbi għawnek, <laughs> għalla ta' jena <laughs> you know? Eh, isu għana għal-għaw, il-progress għamil liħ, speċa bħala umanità dejjem dejjem namlu infittxu progress, iktar teknoloġija, iktar mediċina, iktar intaffu l-uġieħ taċ-ċittadini tagħna, però ovvjament hemm prezzu. Bla dubju tipo meta tħares lejn l-ispazju urbani Maltin u daħna u għamilna. Però naħseb li all in all xorta naħseb imxejna l-qudiem. Stajna kona iktar għalin, però jena nħoss li insibu ta soluzzjoni għal night like tas bex nightrom in isu <laughs> life wobbles into submission you know, you life not... wobbles into submission it does and yes nisto nis insib soluzzjoni the holy grail we yeah. will, will well be on the holy grail but per example singapore success story ta li singapore għandu mm -hmm. popolazzjoni population is fit meta shed dar big minn inta mm -hmm. 10x, 10, 10, Imma kellhom green project dawk, Fasla fuq 30 sena, u in-nies għandhom dixxiblina kbira. Screw around and find out bro. l huma kbar. Importanti li tjemmes mal-fatt li huma għaxar darbit bit-popolazzjoni tagħna huma li l-art fiha mingħajr darbtej daqsana. Jifri huma għandhom għaxar darbit il-popolazzjoni ma darb l-art. Yes, They are a benevolent dictatorship, yeah, so got the best of like and the ruling party, ruling family, basically mentally, this half, not Singapore are large. Yes, bit, bit The downside is the harsh enough mm. Yes, it's almost sterile. <laughs> It's a bit Clinical, You know, clinical, surgical. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Kulhat polit, you know, hat, every Civics, social civics are paramount. Mm -hmm, mm -hmm. There's no space for it. Memx kawas, għalik. Għalik, no, għalik, għalik. Enti... Għas marrit kajos imma għas fil-istessin marrit Nikol steak, Ma Nikol steak, imma jik Nikol steak, it has to have a bite, it has to be tasty. Mm -hmm. Singapore more like that. Had ghost. It's a place not as nice, bland. You know, it wouldn't be my, for example, Thailand. MGN am But it's it's flavored. It's curried up. You know, yeah, it's order and chaos. So oh. anyway, going back to the point in question, the salient feature. Ah, now we have to have long-term plans. Man, it's not in fat lucha. a knee-jerk. Understand now? We are

So, okay, over, the last 10 years, it's 10 billion at the last count. Probabilment il-ħakna l-11 billion. Iġvir jiena na x plus y equals z. Il-kan na t-nara, lad mat nara fejnu l-laham? Mm quality of life ta' mas mazdeċu. Parking problems, traffic problems, cost of living problems, you know. U, metta jkoll l-nis li ġu jitrejnja, minnom ġu jitrejnja mjaj. Uriti għamil kħi manġar, he's an amazing guy, you know? U oh, ġitrek, and it was embarrassing. He was 50 kilos overweight, at Lumidu. Aħna għedin crossroads, you know, it's... Issa, jow, jina għan sil l-anġu kustodju tijak. Yo? Yo l-anġu kustodju tijak. Yo, is shit fajtek. You place me where you will. Imma, kindi ha tispjaha t-ridd nitja jinn obbligat l-intelluq kima njaru so you do everything according to what i you do some of your tune oh all these must denate so as fikkem cake talk you carried k little shall az object koshil cake It's the little things that count wara sseb ta fil axija x'ejn ma jitolfal ilma biss kull jum imma. You know, it's check it. Issa, metin tħares li melt il-health problems ta' Malta, di jena ipotesi tija, imma naħseb, naħseb, emċans li għandi raġun. It's not the cake on the weekend, it's the little, thing, the little things, that which are daily. Ma għan tiħriċ mid-dar. Traffic. U bdi temp tila tempra. Bwasalt fil-posta Parking problem, għamil tlet kwarti. Komplejti, għamil t-xol, problemi, trials, tribulations. Estom, mal-ġurnata xol. Mortan il-grosser, f'ajt il-credit card. I mean, il prezzijiet ta' ma un ta' You know, esta, sen per esempio, mort Portugal, mort Greċa, u mort Spanja. Klieta mill kompetituri ta' għana. Iva da' u ma' xaffet u għatim il-gwerra. Lanċ nofs il-prezzu, 20 euro. Fejħat il l-lum il-ġurnata u oh, full blown il-lunch, ġo mm -hmm. porto kull jum. L-ikbar problema għana jgħali mannix produs u għana. Għax art agrikola mannix. Imma għana għetni provaw na' is il-situazzjoni, jow, mux għetna we can go back, imma l-menu. Nistalfa għardja u li għem. Mux jekku indirizza l-problema, ta' jtisma, jgħaf, stop, il-lum nefu. Mm -hmm. You know? Allora, ħaġa wara l-oħra, wara ġurna mort id-dar, problemi bit-tfal, mara Jo, ovvijament, mara, problema bil-raġel, ġifiri, mish gender related, ġifiri jina dil-ħagġa li jahna t we we're trying to fit a square peg into a round hole, mm -hmm. day by day living, mm -hmm. ija problema, jien, ġo ija. U nasb li jahna, jina nasb li ktar problematika, probabli ma' l-aspettativi, biex meta ma tkunx taf trażan l-aspettattivi tiegħek. Tibda tħares madwarek u kulħadd bil-ħwejx ta' ditta. Ellu rajt l-istan. Living up to the Joneses, u. Naħseb dik naqra morda bi aħna li m'għandniex dis-sens ta' identità. Ma naħseb John, dik hija dik hija segwent ta' Micro Society. Nixu Micro Society kulħadd pespes fuq kulħadd, kulħadd iddettat bl-azzjoni fuq il-possible ġudikazzjoni tan għem barra. Mela jina nishtiq namelek, imma nibza li għan nġudikat mis il fattosta sta la' like, whatever you do, għat iġi judged. You know, you're always gonna be judged. Iġi mm ma -hmm. t-iġi fid-del ta' problema li jgħat t tiċipa we're not that important. Just live your life

go back to your car, mibeda kolla, nobs u l-mibeda. Nassigurak, daqs kem jenaw, illi dak l-istess persona li kella taqa u dim dawn n-nis kolla li għalaw l-ħara, daw kikunu l-ewel nis li jajnuh dak Għax il-Malti qalbu tajba, imma mal li nitlu f-Facebook nilbsu l-maskra tal-mibeda u noqdu n-bullshit You know?

U ġieri kellna situazzjoni fej jinnna fxaħat ka fitri għall l pajiz ektar xie jispiex. Jazistu, daw unnis nis jazistu. Ma' l maġġoranza. Ma' per eżempju, naf f'nis bħal ġermi kamilleri, ma' nxtafu il ġermi kamilleri. Li da' kien għal-razzist. Kien razzist. U kien jeħda mill-Union, il-General Workers Union, u darba minnom għil-taqa għall-ewel darba jkollu konverzazzjoni ma' raġel l-iswed. U għall-lili, speċa, bwajn li bdejt nitkellem li ma' stajċa għax da u Aħna li ġri illi bħal b'niedem minn kolle, minn kolla għandhom il-propenset li kunu tribalistiċi. u għun t-bada ma' tkun tribalistiku, ta' għamel la karikatura ta' dakil b'niedem, da' ġeja, biex, għal-dakiz minn għadu biex jaxxulna n-nisa, u għandhom mobile, t-naħx t il-ħavana, u għun t il-karikatura, u għahda da' inti t-ħobta' text tekstbook vilin jisir l-ek f la darba tibda t-kelmu, tibda t-induna l-da jibza għaxek, u għandu dweja għaxek, u għax għandu t-fali għamluħ kontent, għandu bħali. diffiċ li tibqa razzist, u tibda t-fem kif għan nekko neko eżistu. Pero il-fatto staġ, u di bota ma dakli kontet tajt inti l ewwel li sfortunatament għanna situazzjoni fej flokket naraw fit-tul,

l-elettriċità ta' perżum, kompletament nitmej. L-importanti li jġi ta' nis, jina, għara kemm jajdu fuq karri u l-Indjani u dal ħafna bullshit. Jina, għasab l-izbaħ nis fi d-dinja li għajt maħom. Sri Lankans u l-Indjani. Izbiħin what way? They're nice, they're respectful, they're courteous. Mandom xħabba għazina ġofijom, għat malt għajt maħ-Indjan, barra li maġab li xrispet. You know, just complete and unadulterated respect. However, that being said, jekk aħna il-bibin u ma' blum miftuħin beraħ. Man lebda problema Afrikan, Indian, Bangladeshi, Pakistan, I don't care. Il-fatto sta li kollettivament dawn in nis ma'na et namlu stress għawi fuq l-infrastruttura. U l-infrastruttura mi jiex Aerial pollution, terrestrial pollution, traffic, parking. Mm -hmm. Ta' ma komuni. Mm -hmm. U ma tajbin, I mean, u ma imma minna u minna mnawġu għom, you know? Mm -hmm. Imma waiting time ġol polyclinics, ġol bereċ, u specialment fl-emerġenza. Mm -hmm, mm -hmm. yeah. mumiex meċ accettabli. Jena kon naħdem fil polyclinics kolla, u meta kon s-fizjar, indur t-ndur la' u situazzjoni biex ikollok waiting time ġo polyclinic, wara مش انا عندك في الوقت الو تستنى لها تستنى اللي تستنى مور اوف سينار في الموستا أبي تي على خرد دخل في تلاتة دخلت في السبعة موستا لكتر بس سبيزارية دحكي زمينة اللي لكتر لكتار كتر بوليكلينيكا اللي كانت كويتا في مارس كان الفوريانا كان باولا كان موستا كان جزيرة mm. زوما كان بوستا Four hours waiting time. Mi jiex ħacċettabli. Waiting time ta' tnaxil siħagħu l-emerġenza fej taf tkun inti bej il ħajja u l-mot. Mi jiex ħacċettabli. Iġvjedaw problemi. Senar uħra, debaklu li kenna bid-dawl. Mi jiex f'nofs, f'leqel ta' sajf ta' l-ġvjeden u n-nis, mandom ġbejt. Iġvjedaw jistaw jittilaw fuq il-bejt avventura mat t-fall jordu barra.

You know, u di, konti nitkellem ma bibti fuq. għajt l-usma, x plus y equals z. Lad mat you know, il-problemi kolla relatati with an exhausted infrastructure. Illa għan fejjat. 10 billion. للا, with an exhausted infrastructure is the key, għawek. Għax, jibbenix uh, ekonomista, disclaimer, and that, <laughs> that, ya, ma, that, ma, that no one economist fucking need l Le, maġi li tkellimt ma' nis li għedin fil-qasam, u jgħidulek li

fuq is sussidi maħniex niftħu industriji ġodda, u fl-istessin l fl-ostruttura għed t Allora, enti, minn li, ma' enti ma' fuq il-karta, id-dettu GDP ratio ta' Malta, mu daqsegħazin ħażin sekk ħazin, ma' nafx forse ġurin li fej fil-klassifika. Ma' Il-problema li, one, dak id-dejn dejjem Pero fl-istess jien, muxa t-insibu mod ta' innovazzjoni biex in the long run, għax inti jistaj kollok ħafna d u d kabru ma' t-investi f my point is this. Inti jett u sowa tagħmel: fuq naħa waħda tal-ekwazjon. Innaħa l oħra quality of life. Le, le, muxek, hekk, Krambling le Le, Nistawna għaddu. Nistawna għaddu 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 versus l-lum il-ġurnata. Hmm. Our day by day struggles kienu ħafna FF. You know, karozzi għanna 9 miljon karozza reġistrata. 9 miljon. Two almost per Maltese residents. Ema xħata għamel xfiġir għal-Malti biex neħilu l-karotza? Ma' nafx men, jisak għal-Malti. Għanajdlek, jek per eżempju, fl-ambitu ta' traffic, jek xaħat jajdlek li jena s the holy grail is silver bullet you know, no silver bullets it's a multifactorial approach sure. U di imma il bed taħħat trid tkun disciplina u conversely min naħat disciplina min mm -hmm. u min tal l autoritajiet irid ikun hemm serji i penali irid ikun nis fuq il mobile mish problema imma atal di 3 points aw 6 points Tinqabad fuq il mobile 1000 euro multa Boom, 12 points, jow Yo, jihdu lak like il-licenzja. Kletġur, sitġur. Nas-sigurak li from one day to another, Hat ma jużaħ il mobile dumping. You know, jina, ħafna ma t-reħkingu mal-mal-mal-mal-kampanja, un-sibu, sibu un imbarazz. un problema dump ma jek nabdek, in-salbek, Ekna naħmel Dim miex interpretazzjonali, din hija li inti premeditatament id-deċidejt tamela. Kellek. Dori torba, feħanar, mux hemmek, ta' fid dumping sajta xnim bla' 50 Għammur l-għallem nitfawem, biex problema mur. Ma' jek naqbdek, għan salbek. That's all, very simple. U daw, dil modus operandi nistaw nadottaw għal kollo xu. Ġvinti, inti taħseb li ma' nix ter-renti? Le, ma nix il-konsekwenzi ta' emil ħazin mu ix ma nduċ stoffa finanzjarju u anki fir, fir, fir rigwar ta' legislatura. leġislatura <laughs> li bnidem jajt it's tough, but it's not that tough I don't care, <laughs> you know iġviri, għabel kelli multa ta' 50 euro is sandim multa ta' 100 euro u blajtu, blajto min flokħad bumper to bumper blajdi. le Isma, meta kienu tkellmu mal-gbir mal ta' Singapore, għallu isma, What was the number one thing that we needed, that you needed to do to bring about this massive paradigm shift in mentality? Start at the top. You know, open mm. al consequency, legally. Mm. Start at the top. Mm. Good, luck. Good luck. Good luck, bro. I know, man. It's a problem. Luck, oh. Start at the star of the Christmas tree. <laughs> Imma jek inti, jina kon l-lid, by example, mm -hmm. maħni naslu. Mm -hmm. Le, għuma strikt ħafna, eh, Singapur, eh, u li ju interesanti li għuma speċ ta' waqfu jkunu kolonja pressa poko maħna. Eh, terġa iktar, terġa tajt,

Uċatna id-dek t-teddi ta' xe' kelma kera. Imma jisma, em konsekwenzi għal xaħat li. U, embatem rejati u em rejati u. Muxel. Muxel. Imma, day by day living, naħseb li jen il quality of life t-majniet, naħseb, ta' jen. Imma, biex n-zommu na' fuq d l It's a... izz a struggle ta' l-lum il-ġurnata, ispeċa low earners, low earners l-lum il-ġurnata.

Probabilment għandek wifi id-dar. Għandek il-petrol, għandek il insurance tal-karotza, għandek l-services, għandek la day by day. Ġvi kajm rejn u xajn daw blajtom. ċetħallas. Għandek yeah. kollok xiexar, xar, jina għara fizioterapija, xie għara filling, għandek dentist u di, de, pizza ma t-falu. F'kem id-dum biex kollox li Oh Life is too short to survive, you know, you, you need to thrive to a certain extent. You know, mush at night like it's bid to this bit deep. Ma come on, no. Il podcast ta' John <muchan> huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenza tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bek jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk entertain. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed isegwi lil youtube billi tidħol ġewwa patreon.com forward slash John Mallia u tina daqatit. Tinsix. Il-podcast ta' John huwa l-podcast ta' għal. Bidik ħadwa. Afa Eh, biex norbot naqra li kontet inti l-ewel ta', ta Singapore ta' start at the top u, per eżempju, id-dewmin fil-bereċ u fil-polyclinics. Meta inti tara unbati kollok membru parlamentari li da' għanna għabati jgħamil ċertifikati folots U jahli l-flus. Għalla jgħaddi jaddi n-nis bort, ta' flus, għalla ta' flus. Ara kem stajt għanna l-Eġib n-nis bi biex ikollok eżistenza ħjarin. 100%. U jekka ħna konna xi Brunei, fej, we're just pumping oil out, u mbati u kolħat jaffet, whatever. Maħni maħ? Muxek. Għax ħna naraw ċerti situazzjonijiet fejn il-bottleneck taħħat kun finanzjarja? Muxek. You know, issa per eżempju, Putin, u għana kienet fil social kolla, il-ġemlu Illi, il-present accommodation li u ma profduti minn Putin u mimlijin. Iġvir il-bottleneck, jek inti għandek tifel jew tifla, u għandek għandha bżonna laħarres kura l-Ingilterra, titla maġi, maġi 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 I don't think it's an acceptable situation. Issa jekk ma jemx. Especially if you're wasting money like there's no fucking tomorrow. Issa, per eżempju, Yeah. Um, il-trasport pubbliku Aħna għamilna dil bicċa xol ta' trasport pubbliku ban illi n il-commuters Maltin, mal jir maltine, w w w ma Maltin, għax mm 90% -hmm. tan you nis li użaw know? karotza u Malta u ma Maltin. U n dawn in nis u bl-inċentiva ta' trasport publiku bċej daw ħallu karotza barra l-bib u jibqaw għaddejn xogħol bla bla. ma you know? maħadmiċ, which is fine. Alla ħares kolli, konna ditkelmu għaber. Alla ħares kollox li tipprova fil-ħajja ħa taħdem. Imma dis 22 million fil-sena. Aqba dawk 22 million. U zon banduħra. Per eżempju, fil-kasta Putinu. You know, tista tikri, tista tiffinanzja xiri ġdid ta' appartamenti. U di hija kull sena ġon. Mux darba għon, mux one-off payment. Għamelli inti ċiġbor minn dawk 22 18. 80 million every year. Għad infinito, it's open-ended. Il-Putin għet jamlu, għet jamlu dak il-proġett li kellu. Yes, but in the meantime, xan għamlu? Le, muxek, muxek. You know? Bus users up by a third after bus service becomes free. The number of people using the service regularly is also. Xdat għanda dik. U nishtiq nkunnaf minn huma dawk in-nies li qed jużaw il-free bus service huma Maltin license holders li attualment li jużaw il-karozza tagħhom jew nies li perempju qegħdin bil-pensjoni. Dawk inti. Ma data hija ta' frar li għadda u hemm minn huma dan nis. Imma ħana l ħaġa l-affari naħseb jiena probabbilment tul di sena evolviet ukoll. Mela. Jiena l-pensjonanti un-nies ta' inkam li għabaxa namel proviso li dawk jibqaw bxej. Imma bir rispet kollu li Third World Nationals. Jek daw edina u Malta. Daw xorta ħaj kollu meħalsu li ma kienieċ bxej as-servizz. Dil bitċa xoll nibdet blan li ħana niddefjaw min daw il-car users li huma primarjament local, Maltin, L-għan principali kien li t-trazzan il-dependenza tal-Malta fuq il-karotza. Eżat. Ixa kull minn. Eżat. ġewa Malta jgħaf li dik situazzjoni għadha ma t-taffiċ. Għabilt għal di dil-ideja li jinti ta' l isma li jemċertu nis fi s-soċieta li da' u għandhom bżon U nasib dik l-istess problema li għanna bil-persempi bil-sussidju ta' dawlu ilma

ta' mezzi pubbliċi, ta' trasportazzjoni, tra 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 l-istess bil-pink card users ġol health centers. Mm -hmm. Jena naf il-sistema xkonna għadem ta' Dili Di li jinti li <Think> għax jinti tħalt, ġviri sorijiet, patrijiet, low income earners, soldati, automatikament inti elegibbli biex tiħu daw fi xar, you know, di għandab أنت تترزان، you need to look into it. وناف. how how would you look into it؟ أنا أتكلم لو الهجوم، دل هجوم اللي <applause> كنو يجوا. خلنا نجسمي، سنورا، سنوراز، ميسترز بورج. إنت هاتهم دا وشارليه دا هاتهم شارليه دا هاتهم شارليه دا أبل داك. عندك. فو <ديشين>. فو ما تشتينه تكلم. <applause> فو ما تشتين. إما بيسكس تايار سبيرتو، بانادولز، أفرقليهما باسيك. كل شار. هو يدو. لا. دا وقتي أي. It's my divine right. Ti mm jomli. -hmm. Dik il-persuna somewhere down the line passes away u jieġu bil-borros doqsek ta' zibel. It's a nice gesture. Mm -hmm. Imma daw jkunu dejjem hoarding, hoarding. Jekk inti mm -hmm. taqba dik il-persuna multiplied by 60,000 kull jum dawk ta'. N. You know, aqbat il-flus li inti ħati franka minn użom fu kazijiet, per eżempju, onkoloġiġi. You know, cancer u jow marti ktar se, palu mm serju. -hmm. You know, take from Peter, give to Paul, but jek Paul jekk jek kun iktar denju minn Peter, I think it's it's tough love, u. Uġi sens loġiku, le? Illi inter-resorsi tijak mu miex infiniti. Once again, populizmu. Meta' l kien i 1996-1997, i 50-50-cent maltin tariff fuq daw il-Medicini, splodiet Malta. I fajan, r-għek kattunaq you disciplina know. Issa forsi u għek tar-smart minnħattiħor bla bla, u l-element populistiku ma kienx edha trazz dan l-azzjoni tijaw, it made sense, jina naf, għax konnaħdem ġol u ġol-Polikliniks, you know? ta' taqta di indiscriminate taking għax daw għand id-dritt tal-jom, dritt mm -hmm. nah, għallas 50 cents. You know, kien ikun deterrent imma m'għandniex dixxilpina. -no. Dik il-problema li għandhom. Ma Plato li kien jagħmel din il-Plato kien speċi <speaking> Marija Plato kien li kien kontra id demokrazija għax ħafna drabi tiddeġenera fil-nies li għandhom il-poter li flok ikunu ddixxilpinati biex għajib ituk kil-ħelu, għaxin til-ħelu trit U jekk kien til-ħelu trit ma naħna l-ħelu ħantuk, ħalli għahna nibqaw fil Imma ħana lek il-populizmu nasib li gbaradu taħna ta' u zoċ fazzjoniet politiċi taħna l-gbar għedna lek min. <coughs> it's all vote counting, man. When are they gonna stand up and say, listen, ħalli nitlef il voti fuck it. Imma metan dur fuq it tib falti għaj, ma' pa' <coughs> <coughs> nammi raqta you know, you fought the fires of hell for what you believe in. Il problema li il problema so naqbel li hemm iktar disċiplina, jemżon iktar stringenzi u nkunu iktar rigorużi, però kif xata salalija? għax inti trit minn għant fil-sens, inti trit li n-nis li jivvutaw l u jitellawk. Issa jek n-nis iridu li ma dil-50 cents. U t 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 Kif ħata salali? Naħar elezzjoni, 5.000 eflu ma' votawx. 10.000 eflu għamlu zbal, 59.000. Li huwa għamlu zbal l-vot, mux zbal u għamlu Il-punt osta 60.000 people fej mm -hmm. normalment jikollok 1%, 2%, 2%, 2% invalid votes. L-taħħar mm -hmm. 20% kienem. Iġvi, jekk dik mux eye-opener. Mm -hmm. -a They want a breath of fresh air. You know, u jiena li kont, jiena kon najt isma. Jiena mux, emili mux xaj determinat minn populismu, vote counting. Jiena ħana għabat moħi, jiena ħada qalbi, nafġom, nara moralment emili l-azzjoni tiegħi fe għanda tissarraf, maħmurek. Mm -hmm. ma mm -hmm. If you don't like it, vote elsewhere. Imma, għajjina najdlek l-lum il-ġurnata, għek kiridu t n-nis, they want a breath of fresh air. Ta' li minħabba uh, daw l fart kolla li nisizbu problematx li nis t-semmi problemat traffic story pollution u għaffaritek. Uh, ta' sepp li femu li daw kuma konsegwenza ta' short term gratification. Yek Le, naqta qalbi. You know, I mean, the big picture at night, mux at naidlek, isma, i verifika situazzjoni pittura you know, tini l-opinjoni fuq pittura fuq kantunira. let's see the big picture. Il big picture huwa il quality of life ta'na tmajnit għalija, tmajnit ħafna. And the little things. Kurjus, kurjus nistaxi kodna fekk, xieħsbun dis, emxie data, xieħsbun dis u l-quality of life, jek marċ l-ura u d Ja, u isma, tafx ta' me li ftaħ fejn. Bejtri l-għan barra għattajt li jazisti xie ta' studio, li għattibat u bil-WhatsApp. Ħaġuħra li ġiet kellna fuq għajjon il-pulizija li naħseb hemmhekk hemm jien naħseb hemmhekk żrajna żerrija perikoluża ħafna. Il-fatt li r-riskijiet jikbru fil-pulizija. L-inċentiv. Ħa ngħidlek illum il-ġurnata John. Ir-riskju ma' baga. Jekk inti tidħol f'pulizija, you are in the line of fire. Qabel Tumar għal-paga duq juduq d dmirek imma by l tkun tkun vera bezzur biex tispiċa f-situazzjoni fejnti taf taf tispiċa vittma ta' xaħġ illu meġunar tista ta' Ħares li il-muggings, burglaries, rapes grievous bodli harm gangs gangs l kbar problem u jina skont rajt darba fil-medzi soċjali il-police force jgħat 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 ta' numri li suppostet qed jaħdem. Iġri n-nies ma jridux jitlu biex ikunu pulizija. Ma nafx ikunx terz imma żgur li speċi joħorġu 30 u Jitlu 30 pereżemp. Min għalija m elf neqsin pala. Elf u suppostem hemm 3 elf. Let's face it, il Kemm il-darba tara pulizija? bil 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 poluzzija. Isma' il orti trid timxi hand in hand ma jemmi il-pulizija. Mela, jikun hemm xi on the run erba' xhur. Di nitkellem U da jinstab jew jintebaħ ġolido, x'imkien. Marru l-SAG, ġvida, he broke pledge bail conditions. Marru l-SAG biex nizlu għax. Kemfi, resu il orti t wara jimwara reġaħal blejl I mean, X'qed tajdu l-pulizija, ma m'għamurx. U jnaffar, inhaffar isma' berawtu bilbergħu. You know il-qorti tridkanġi trid tkun ħaġa waħda mal-korp, you know għejn irridu nirrispettaw il-fatt illi dawn qed jagħmlu l-iktar xor perikoluża imbarra llum il-ġunata hija verità mhux hekk. You know ma tistax inti tumiljuhom il-pulizija, ma tistax taqbad isma' bla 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 imma ħallih irġa' jarroġ, ma jimpurtax demotivazzjoni kbira fuq il-pulizija. Jina sabiq tal, għax tal-beli jena għal-ambigu għax fil-sens. innocent to proven guilty, fissens Fil-sens, jek u plas li jem. If you've broken bail conditions! You know, u għahra, mela jtiħriġt bail. Xieġifiri jtiħriġt bail, u da' mux, għamma reinventing the wheel here, xieġifiri toħloġ bail u mandek xankil tracer. You know, dik tkun standard format. Xieġi firri jinti. You broke my heart xiktar iktar onestament. You broke u tella ritrat. You know, barra minn Malta ġol Italja. Xaw daċita. Xkonfidenza li jinti jgħat ok, barra minn Malta. Da kif sifir. Xieġi firri tkun barra u ma jkun lebda standard, lebda motu manjar li jena nkunna fejjat inti. Mm -mm you know. Ta' għandhom kondizjoniet, per esempio, sa' disa, t-mina, fal-axija, t-tkun ġowa. Jek jena jgħad bil-bejl, no, you għan nżel sa' ċentru, għan n-nżel kazin, kun bil-mixi. You know, ek, inti automata ġejt imrazzan. U di għan għad l-ekħagġa, ġon di f'kull parti tad d-dinja tal lum il-ġurnata, anke il-tracer, you know. babasa tub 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 tub, ġowa Come on, right. Man, man, dinebda problema bil-proviso b'nirem huwa innoċenti sa' kem da. Il problema u kol taf xini jesti għali id-dumu. Jira kelli nasib t-tielet podcast kim nafx u għetmi l-iktar podcast għal-albi ma' Mason Nils. Għedda għan Mason. Eh? Imma għan għajdlek Mason. Mason jietaw? Mason. Jina, għar, rembu għar. Għastem. Jina, jina segwejtu l-po. t-tħol-rejna. Jena segwejtu l-podcast tiegħu dar raġel u jiena nara disprezz kbir mill-qorti lejn dan ir-raġel. Xifieri da, you fuq u kast mhux Xi ġifieri da jagħmilha xar snin biex tinqata' lu sentenza. William, kemm William, 15 years, jistenna ġab familja fid, you know, ovvjament ċertu responsabilità. Għandu tfal, għandu mara, kollox setilja Terġa titfaw fl-infern. What the fuck are we saying? Mm -hmm. You know, ma ta' mi sens. Ġennata di, u dal-raġ, l-istess. Le, muxek, you know? muxek, mla, b'dida m-reformata ta' t-teġa t-teġa. No, man, you can't do it. Xdura, um. Jina kella ħabibti għaj 20 years jistenna, min 18 sa 38. Mar uddim li għallu isma, għal-fat li jinti aħna fallejnik. Oħloċ. Mux li, no? Ma' jkan du jkun, uħana id-lekħagġa, dini, people need to step up ta' jgħajdu isma, jinnħan parbajt. U għana meħafa ħagġa, ebbazata fuq qalbi, fuq moħi u fuq il-moralita. U d-nis jibżaw, they want to tow a line f'kollox, towing għalam, meħabba l-possibilta ta', ta retribuzzjoni. Għal li n-nis, xorta jkollom opinjoni, xorta u maħaj azzjoni kontrik, għal tkun għamil ċaġa tajba, you know, għal l-għu you know, tiddi għal fil-ofol uh, ta' dakollu xo fil-sisijin ta' dakollu li jettajtam il-politika, ovvjament. Yes. Tittafna e, rida politika biex tamel dak. Tittafna intelligenza politika, strategija <laughs> idlek, politika. John, il-politika d-dem uġbitni. Għax il-politika jgħab bejlajn li kambjament fħajt il-nis. Mm. Il-valuri soċjalistiċi u mazbi, jekk inti taf ta' prezzom, trazzanom u timxi machum. Iġviri jien għalija, najt għalija. Meta tajt ideali soċalistiċi, soċalisti, xifu, xtimma. Jek jena dispost, immur l-Etjopja, l-Filippini, Kolombja, biex imbiddel ħajiet in nis Meta on our doorstep, homelessness għet jizdit, su pikiċin għet jinfaqaw. Il-faqar għet jizdit, you know, il-breadline, I would venture, edha f-15% l-lumġa, kullħat jikola. You know, it's getting worse and worse and worse. Irdun nkunu u għemmek għal-bottom feeders, nis li, for whatever reason, u għem ta' raġunijiet, daw spiċċaw vitmi ta' soċieta. Kemm għabbiħali għahna n-nohol u policy illi no one is left behind? You know, miġ vera l-lum il-ġurnata. Hemm ħafna ħafna nis, John, hu are left behind? Etlek mm -hmm. l darba.

u jek jiena. I need to stem the flow. Iġver, irrit namer f'tali mod illi dil problema ma tibqax titkattar. Għax aħna għed nitkelmu l-lum il-ġurnata, kem għanna 29-30, 2 second March, first second March, sa' sena d-dila, feħan kunu. Dawk numbers ħajur dupjaw. You know? U din hija inġenerali in hemm progressjoni xejn ma jibqa' hekk, jew tipprogressa ruhek jew rigress.

داوكل فلات افورد بلا لداوكل نيس اش بيوشرين مش هيكو اللي في الكومونيتاريو هاي تتراز هنعيد لك هاج يوف او كريا تفلت ويهيت اسا ليك داو بيني يتوم ما يفورد يوش شخاي على عليك ناراو تنراو برزمبيل تالو واي بلايتس ليتي يورج فتري ايدوس ما يعنى بزنكتار فلوس تان اش اش دا واحدة الكارة انت تفهم ekonomikament hija waħda mill-iktar affarijiet li tonfoq flus fuqha. Jekk dik ħadol li jifdaq waħda ħajti. Ħana jlek ħaġa oħra ġon imma inti ma tistax inti ma tistax tbiddel il-lasta halfway through the game. You know, hemm ħafna li pereżempju s-Serbi kien hemm żmien, kien hemm familja serba. Kienu ilhom it-tfal tagħhom iġifieri ġew daw integrati fis-soċjetà. Ħarġu liġi li jekk m'għandekx ċertu inkam, titterġa' tmur lura fi pajjiżek. It was all over, the socials. Isibu għaddi Ba' u dak il ju k-kem. dakil barbiru tal-ħamru. Dal-barbiru, mela, da. For whatever reason, muxħan it-ħoll 13 years, da, jahdem ma' s-sistema. Għallat, tasċa, għallat, National insurance studio, hir gauntlet, u kollox bil-blessings, bil-petizjoni ta' s-soċieta, ta' sistema Ftaqqa għawahda, da. U kellu v-ved, buku kollox dak. Kollox kellu. Mela, għalax xironija, fl-istess ġima. Dakil il-barbir, success story, jien nużah kif kuf il-bilbord kullim kien. Mela dak għan irġar din f'pajizu li probablement ħajkunu jem retribuzzjoni fuq u personali, għas nisemaw bieta. Umbaħt fil-istess qasam, verdet dik il stess. Ta' wieħed, kien ijat, ma' bet sitting joħom se, ma' wieħed ġo atlu, u bela erba u 30 sena ħabs. Mela fuq emil ħazin, l'emigrant li qattlu l-għajta. da, l ma tkunx kemm ma, da ship Da fuq Emil ħazin spicċa da imħara finanzjarja madarna. 34 years Joel Hobbs. Success story da Talhamroun. Nit favlora. Li fejda setakin, b'sejts li jista' ikun ambassaturi. Lei il K Kiestadju tal-ħażin. You know kiestadju, it's brilliant. flagship. U <mum> dan nitfaw <fahlura>. l <mum> I need someone to stand up and tell me how the fuck this makes sense. Ija ġennata, u ġennata. Ma kif naslu għal daw il-rezultati chaos Kajos. Għalfej għanna kajos. Għanna because we, it's management by crisis. <mum> you know, we need to stop and have a long term plan. Long term plan. Mux pala Singapore besta, għaxem ħafna pajizi. Imma jien nara Malta kaotika ħafna. You know? u jiena ngħidlek ma ipotesi tiegħi. Illi um, ill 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 l-effett detrimentali fuq il fu ment mentalment kien titħares lejn iċ-ċifri, eh? mental, mental, problems are qed jizdidu bil-minuta. Il-kejos ta' situazzjoni li jarih, middar, il ħaġa li mid-dar u probabbilment għamel ġurnata mhux qed ngħidlek issofri, Ma traffic, parking, mort ix-xogħol, mbagħad mortu l-lella madonna ħalbet. Il-wallet void, żbur il-credit card. U kollha fatturi li day in, day out, day in, day out, naħseb ħajpinġu tmiġija kera fuq is-sitwazzjoni. I don't like it. Jajuk. jukum. U probabilment l-affari ħat ir Mela, ġu, dik il-data fu jekk il-Malti nħossu l-standard of living taħħom jidbaxa s Mela, s-sebtaju. Għabbis. Titkun ej ej politikali, eh? mhux mux ħagħa bajest lej parti, ta' xieżib biex t-interpreta n-numri u t kif ġipu laħak. You know, Man, I have I mean, barometer, Eurobarometer, uh, in early 2023. 94% uh, of Malta's residents interviewed for the latest Eurobarometer House have range. expressed satisfaction with the lives they currently lead. in survey, Malta among the worst 10 countries for people living and working abroad. Eh, zgur, aħna sotto, sotto komunita illi u maħednis li, li u li essenzialment, speċa daw li jħetna jħu jmori u duġu flet u Pero fl-istess zmin ta' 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 satisfaction kienem s-servej li jħor li għalli li ktar nisin l-Europa, Ftit għabel imma. Sera għabel dak? ma titgħu kħiħor jom. Mħtfa. Għajċ li No. Scottish Hallmark, sabi? Min fejn intom li Scottia l Well, missiri trabba ġo post jismu Oktar Arder. Fejem Glen Eagles Hotel, it's a world famous mm -hmm. hotel. Meta jkun hemm golf u hekk. Eżatt, ikun hemm konvent bravu. Fejn ikun hemm konvenzjonijiet ta' G7 illu miġuna ta' G8, normalment ġol-Ingilterra, ġol-Renjunit kilometru bot minn hemm. A beautiful place. U willu ġurnata għanna post ġo prit li huwa l-bulżaj tal-Iskozja. Kien titħares lejn mappa tal-Iskozja hemm villaġġ żgħar ħames Beautiful, eh John. Yeah, bang in the center, hemmhekk, pitlokri. Tmur ta' sikwiet jew? Ta' spiss. Darba fis saqtek. Peace and love, man. Darba fis-sena żgur. Ma ġili nżella qed waħda ta' very therapeutic, man mill-ħemda, mill-kwiet, tranquillita. Dat, mm -hmm. iżdi piti mija li għed-definizjoni li Skocja ta' pajis, amazing, you know, perfect. Toħroċ kullħat. Mux għedna fuq li fel ta' nis, ta' xe nis, jina maltin, malija, they're great people, you know, għanna razza vera sabiħa, you know, unajnu għek. Madame, dan u l-Malti u l kummenti li juħorġu minħal il-Malti. Ma xie il differenz bej il-komunità tal-Iskozja, per eżempju, u l-komunità ta' Malta? Number one, em, ċertu spatial segregation. Mm. Ma nix kuħat ma You know, em, wisa. Mm. kalli. limitazzjoni pollution, John. Lord Byron, Lord, Byron, Lord Byron, mit senilu ta' Iksa ma kienġi Malta. U d-definisċa Malta, probabbent għal għawli xnaħseb, the land of Bells, smells and yells. <laughs> you know, u t sena it typifies us. Il-noise pollution li mm għanda, għajd, għannek hemda ta' t any time of the day. It's amazing, man, silence, eh? the sound of silence. Toro, mm kolla -hmm. tajbin. jibin. Sa' jena suq ħafna l-Skotja, għana men ġurnata, suq l-300 km, no problem. Imma jizi, u, memx kajos, Jizdida, mm -hmm. nice scooters, world ball, jizdida, il-lost jat għanina, tamess. Jina you n-nobot know? mm -hmm. lum <laughs> il-ġunaj, ikolli n-suq ħafna. oh my god, man, għana <laughs> men li ġejja fuq ix-xwik. Jina n-nibza daw sales people u daw delivery people, daw jgħamlu ta. Mamma, ma, oh. Wild, oh. Stressful, man, it's stress. <laughs> Kollu stress <laughs> dak. <laughs>

għandi uh, zewġ it-tfal, ma t-tifel, so, kienu naqra Evers, għax it-tifel rrit. Um... Scotland għana il-lek iktar adattat. Iktar adattat għal-bazi li memx language difference, per eżempju, number one, plus il-fat li it's Europeanized, du. You Julian know, tjad li <laughs> li <laughs> mux <laughs> approvat. <laughs> <laughs> Saħtek ġu. Għax jina bħalek disorganizzat u daw il-sistemi ħatiħor it-jamma. Isma Le, mandiġ dubju. Ma dubju. Scotland's Great. Ten days, jek tritin tikken fassallek itinerarju. L-iktar nord laqat mort jena fl-Ingilterra kien il-Lake District. Isma l iskozja jena kikul li kont minnek nasal sa Southern Fringe tal-Highlands, man Ma t ikkunem naqra prosunzjoni voluta fl-affari. Naqra? Prosunzjoni. ċe voliri? li il-temp jaffin bidel fuq fakkatajn. Issa jek inti tasal sa Southern Fringe tal Highlands Avenue, the Kengo Mountains. You're safe. As soon as you start going further north, much that light, we all u like in the tree. You're in a prob big problem situation. <laughs> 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 you know kull Cool, cool station to send out. You fi frar, fi saif, mezzo temp. Kollo shfiti, awli skotia. Kolla, cool station. You have the good and the bad tal-ġen, you know, you're gonna love it. Le, ili bi ili ħafna biex nitla, għatma ma l-opportunità, nasbiex. Dal-ħar kontet naħdem iktar fuq special laffariet artistiċi u għek, mill-li b'nuqet nipjana U, s-sa t-mur b'Skotja, dajem s-sa il-kultura t-ġobni. The bucket list. Lex, the bucket list. Tick box, worth it, ħafna, big tick big fish, Big tick. Big, tick on your tick box. Mela, ismani. Julian, o Mela, għax batunna informazzjoni primarja dwar il-standard of living tal-Maltin. So. Basikament il mistoqsija kienet Al al COVID, il kondizjoniet tal-wara l-Covid, il gwera fl-Ukrajina, etc., etc. Uh, thinking about your personal standard of living, which one of these statements come closest to your personal situation? This, your meter oh, uh, Minamla dan eurobarometer uh, Eurobarometer. Iktar viċin, ma ta' otim 2023. Um, your standard of living has been reduced and you expect this to still be the case over the next year. Uh, 66% għalu d-dak għal il-kas għaliju. 66% mux worrying jo, John. Kosi 70% għalu l prediction taħ li palissa għet jara u situazzjoni pala regress. U li għatibqa għek jaxħu. U li għatibqa nisla, probablement. Mifetaq, mux għatibqa għannizla, bora Mifetaq,

Eko-chamber, l-komunità tijak li tebda tajt l-istess affarijiet, tajt li t-verifikax t-istat t-kun taħt. Yes, nif-l-luzjoni. Ma di, partikolarment ma kemmi t-kun verifikazzjoni. Jena li nibza John, illi mux il-lum di here and now, illi in the long run, jekk il-situazzjoni t-preċipita iktar, għani ġuf pozizjoni illi għat t-ġi reversibildi. Per eżempju, raħħar darba rajt il-workforce ta' Malta. Mm. Kważi nofs jew x'im kien hemm ġunju Uma Huma ġej minn barra, estrani, aljeni għal Malta. It's a worrying situation, ta? Għalfejn. Ħana jrid Meta laqat il-COVID OK kienet problema dinjija. U ħafna nies kellhom jitilqu ul lura lejn pajjiżhom. Mm -hmm. you know, remember the case. Kif ħana għadu minn għajdaw il-barranin? Jekk ħana ġejna dipendenti fuq workforce, workforce barrani. I think it's a problem, man. U għana darba konna naħsbu li d-dinja ħatġi stand still minħabba virus xaħġa li għas nistaw naraw bajnejna. We never thought it to. Fxie sci-fi film konna naraw għadi. Ġejna, ek, ma kien il-film. Li konna krizi hija xaħġa li

Ma There's always ilo. something, man, to bonus yeah, over. Ej, daj, muħ, tiħt ti-prepara li kollok uh, li kollok, li kollok, e robusta b'e biex tilqa' għal dawn l-eventuali t-aħed li. Muħ, eventuali t li, muħ, s-għur s-eħed. Ej, muħ, daj, maħ, għandhek ta' contingency. Imma, jek jentjiet fassa sistema <laughs> Leah Fragile Hafner. You know, once again, you know, I don't mind. Non, non Maltese workers now make up 35% of the total workforce, up from 25% in 2019. You refer Basnin, Zidna, Basha Telmiya, Kemi Ju, Palanomri. Hoi, <laughs> Lee, like a tight boy. Camera 4. Midtelf. Julie, Julie, say, Bejt meni. Ma jistu bie sattil. Bejt meni. Jitet ħarres lem. Jitet ħarres lem. Mettju jittitħallem ti. Jittin ħarres na jittillallek ma Workforce maldija periodu 19-23 stiħedet bħi around 6,000. Workforce baranijas stiħedet around 30-40,000. Mm -hmm. Numbers un. Numbers. <laughs> Eh, le, jena li fassan l-ekonomija li l-ekonomija is soċjetà u l-ekonomija it ma dipendenti fuq li kolna dejjem iktar nis. U dik problematika. Hanaid in terms of surface. in terms of surface area, persuas, u bċertu konfidenza kelmek, li għanna bizzejet surface area biex nakomodaw in nis li għanna on a very decent level. Singapore. U iktar, pa' Singapore. Imma irtu kollok pjanu, Management by crisis is mad. You know? Unna ħafna you know? Il-problema naħseb ija illi l-laqwa imħuħ fi soċeta maldija għedin fil-privat. Jo ħafna min għabitċa kbira għedin fil-privat. Jini ktar ninkwi ta' metan illi 70% tal-istratum tal-zazah jishti u intenzjoni kbira jitil u minċtutna. tutna We're gonna have another Australia ta' kenna fil-50s u fil-60s, brain drain sissa mux iċċagħalqo, jivir sissa bħerdu mux jitilqo ħafna, peru imma ħana jidlek, ħana jilna naħidus, jilna jintella surveys u mux surveys aħdi, rajta jin, 70% ta' zazax ijie, naħf, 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 laħf, laħf u raħb interess li jitilqo ta' il-luna f'Erstan Young, aħsta' l-Friar u bċertu rreqqa, jiviri, isma, it's not no expression of bravado jirridu jitilqo

Lebda, lebda partit minn żewġ fazzjonijiet kbar mm. ma ispirawhom biex jgħidu wow man, this guy is cool, he's a, he's a messiah. Mm -hmm. Mm -hmm. You know, bi populistiċi mm -hmm. ħafna, kollo xi fuq. Fem fu l-aħar messija li kellna kien uh, Joseph Muscatu fil vereta L-aħar messija li kellna li kienet jgħid kollox Malta ta' kol uh, tagħna lkoll, kien uh, kien Joseph Muscat, ġiri, ilu minn dak iżmien ma jkollna persuna li għanda dik il-karizma. Ħana jgħidha. l ħames snin tal-tenura nazjonistika, tan nazzjonalisti kienu froġa kulħadd jaf għafna Mentioning the mentioning imma ma fatt. Jifier they did no one any favors. Għamlu naħseb l-aqwa li setaw jagħmlu to burn all bridges u kienem ċertu ħdura lejn nazjonisti. Allura Malta kienet edha tfittex kella kilba għal xi ħadd biex jista' jassumi l-mantil ta' Messija u ġi mm -hmm. Joseph Muscat. However, that being said, and he's a very charismatic guy, bla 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 bla. Big picture made small. Taħt id-dar tenuri tal-aħħar 10 snin u Robert Abela issa. Mux għat nara l-direzzjoni ġenerali li għatajba. Jina, il working equation taħ. Eħu l-karizma netkellem, fl l-indici n-numbers jiddetta uġon. U meta inti tara li faċar snin kattarna, daqs kem konna nisimaw bil-ħofra. ħofra, l-ħofra, l-ħofra, nimlow l-ħofra. Issa l-ħofra minn daqsek ġiet Krater ta' vulkan. 10 biljon. Isma ġu, kemm għara del It, you, it, I mean, six months ago it was 10 billion. Probably now it's probably 10.5 billion. Mm. You know? U għara feqedin fil-klassika ta' debt to GDP ratio li na. Ostja, te għaw preemptive strike, li. Mela feqedin. So EU average is just over 80%. And Malta edin... Malta Issa, li u interessanti li sassana l-ohra konna l-ewel post, konna l

li għandhom saħħi deċiżjonali policy makers bil-bajt. U bil-bajt mhux sempliċement li jkunu Nisma ġon, I don't want to shit on your parade. parade. Għax li inti t-provat fassa ja utopia you know? We live to dream. But, jinto ġom il-politika. Imma bil-rispet kollu li jizoċ partiti, they're playing the same game. You know? kollox Ti politika? Le Aċina 5 minutes da kieku <laughs> Number one Jina orfni politiku I mean ni preferi Versus labor Aċ ma nemmiċ fil labor Alfej Aċ ma nemmiċ fil labor għax jina l-valuri soċjalistiċi Joġbuni immensament You know? U il-vertical fuqxiex im, imbniet il-moviment Soċjalistiku kien li inti jgħatemmek għal dawk in-nies li jsofru fis-soċjetà victims of society. Għamim ħafna ħafna binadi, kif t-persona t-tazis bieċa. Pero jena għasab li jumbat għem level fej soċalizmu għandu bżon jieqaf. Inħos. Jena nemmen. Fej ta' zen l-nis. Jena nemmen, li ma t-tazis tuża pala bħat il-kraj, umbat inti tiddi bil-kapitalizmu, U mm -mm. bil rispett kollu, da, dan il-partin mux partit soċjalista, mm -mm. You know? Ja, sepp li sfortunatament, forsi jisir lar forma ta' u lar forma ta' kapitalizmu. Għaxi, inti għandek soċalizmu, jifri jiena naf min kien parti minn dan ir reket per eżempju li jtnajdu tal-boarding out, li kon l ewwel li, somma, li t-ikħamis mit ta' xartaxi. Li għal-jom dak u għasoċalizmu, eh? li għalihom li l-ista t-tik oh, għamis meter, imma għaxek da' d bħal daw kien li konta t-tajt inti, imma da' tiegħi ta' da' għalib zonnu t-tajjar, t-tijaj, Li hemm li fil Imma dik il-problema, li fil soċalizmu li u għu imma mu ix Pero et san pojn dak il-soċalizmu. Ili tija, fiss bħat t-fendi għal fucking rase, jina l-fej l-mejsin. Il-mejsin nħobbu għax, kull fil-għod salibu. Mux juqat jistenna, biex u għajiet xasrun? Le, le, tajtek, tajtek edukazzjoni, bro. Nħod l-oksipi s-saxħa, forsi għal għandek bżonna housing u koll. Mux problema. għandek, jina stess, jina għar li għamil t-Limestone, Cowboys, tant t brok, li għamil ċeja il gvern kien jibgħat li l lannet t ton ta' zejt biex u koll li Fajn, ma ma konċet li jina ħan għamil u għomri il-ġivid il nġifuq għat għajja, il-gvern ma jistax jaznek dejjem il-ħuta tin il-fakin għazba. Isma, imma ħana id-dek ħagġa, fi ġuħan, nifmek, however, il-lum forsi siħani proteġi l-da, fu moratorium. Imma l-għada ħajn għala xaħtiħor. It's a continual moving process. My point is, jekk inti ħatuħroġ bajta battle cry ta' soċjalizmu tit-tesprimi soċjalizmu femilek. You know, u jiena għed soup kitchens, rawis homelessness, għed ra wis nis, li għed nara għax jgħahna minn barra dil-bicċa xolta tal-Etjopja u ta', ta Kolombja, għahna nġu approċjati minn ħafna nis soċjali għaw Malta, you know, u namel forsi nara crowdfunding u di u dan nara il kas u nipruvaw nejnuħ dak il-bnidem, għaxi xaddi nejnuħin. Mm -hmm. Jina nejnu, għax minna jma nafu, naf u nista naprezza l-problema li da spicċa ġofija. Fajn, imma għalx memx a working system fej modus operandi taħdem illi dan il-bnidem għandu saqaf fuq rasu. Edna ġalik għax hemm l-ar forma ta' soċalizmu u l forma ta' kapelizmu. Għadam nispiega għroħra. Meta inti jett taħli l-flus, jett morru għant nisli li مين مش خاتامل مش اوفيا ادس لها ام هاي كنا منهم نوم لموسيه دو اجنت الدا ديتو باش باش تهول فوت مش اش ان مادو نيفيرا ما يفلاش يو مش اش فيرا اندو بزون يو يو اندو بزون تفهمني اسا اوفر اند ابوف اند ذا بروبليم ان يا بروبليم ان نيبوتيزم الباروكياليزم ان لا كلينتاليزم ام بات الكلينتاليزم متى متى يدخل مع الكابيتاليزم مالا انت بنتيش لا وا بيرسونال ديل بيشتا شول Entik għalla paga ta' 100.000 euro fis sena għax inti siħbi. Eb, etnerġaw naħlu l-flus. Mela, jow, kumpaniji li daw maħħom xieħdu jennaf dal-appalt, jow dal-appalt, jieħduħ għax irrib dal-pajti jitu bħal-liħ. Dak mux kapitalizmu, dak ma nafx, ma nafx, no, renti king jadlu, marka milleri, jemma kroni jizimu. Aħna Ahna, forma ta' t dik il-problema, u għed nizra u din iz għed timbed ġungla, u f 15 ta' snin, ħajkolna konna l-problemi. Imma għalek kumbat jiena b'alb saf jenajt, meta jiena nara dawk il-numbers ta' t-tazzaz, u jiena kikun kun għamel hilti biex daw inġalu jibqa'w. Who is my best advice? Run. What do you do? You're Scottish bro, inti tamellaz last ditch attempt, zgur, dayem, or fucking... Tumut fuq il-bandera. Jina dayem, I've always strived for what is real, you know? U għat mandek. Il-mantra ta'na fil-ħajja titkun, għamel dak li tista, għal min tista, meta tista, għax inti temmen fil-kawza, temmen fil-situazzjoni. Per eżempju, flejtis, jena li għaf flejtis, it was a dark era ta' Malta, you know, kien hemm ta' kbira, ma tistax titkellem, tiġi arrestat fissatejta fil-ħodu bil-qalzita ta' tu tittieħed id-depo. Bad situations. I don't want to go back to that man. Ħalli n-nies jesprim. l-fatt li jiena nemmin ħafna fl idea tan nis u konna għat nitkelmu għabel suggestion box. Iġ vidaw laffar il-għaw il-punti kolla li għat nid-diskutu, ħafna nisembar, u men ma mxarfaj kollok moħdaq zek, jħorġu brainwave. You know, ħares li xiri dun nis, saqsi għall-opinjonijiet tan nis, ħafna minnu forsi t-naffarum fi fil-zibel. Ma jaffu jħiġu brainwaves, meta jena kont prodotti minn barra. you know, fl-uffiċu, kien n this product. Just give me your view. U t minn fej jistaw juħorġu id brillanti minn angli li għat fħajtek ma kon U dil-istess. Ask the people, power to the people. Saqsijom kif nistaw namel joraw, nimprovjaw fċerti situazzjoniet. Tijom bonus, tijom inċentiva finanzjarja. Isma, jekk id tiġi implementata, għandek 5000. No questions asked. Thank you very much. Imma yep. dik l-idea tiġi implementata u it's an ongoing thing. Mm -hmm. Go. Pero, pero, mbatu, għadek u il-nies um, li jtjirċevu għom dawk l-idejat, jridu jġestu għom, tant hemm stumbling blocks in the way. Jiġri anke jekk toħroġ blaqwa ta' tad-dinja. Inti mbagħad għandek bżonn xi li għandu moħħ strateġista. Imma irid ikollok ukoll sija mill-persuna li ħadd il-liġi l-ġdida. Sija on the ground tajt isma'. Jiena rid inkun Qabel konna tinti tkellmu, u di idea brajta fuq Facebook. Based on the number plate, ġurnata waħda from the five working days tal-ġimgħa, ma tistax tuża l-karozza. One clean swoop, inti ħat neħi 40-50,000 karozza minn matri. Illu dal-għaw il-bira kont għaddej minn fuq il-Coast Road. Kont tela lej l-ġnejna. Oh my god, man, il-traffic. Ma dak huwa l-opposta l-populizmu li bħalissa t-naqblu li. Jieti r-renja. Perro, naqbel miħak, ma fil-konversazzjoniet li kolli ma' zazax, li patetika situazzjoni speċjali. Patetika u memx kell mohra U nasib li huma m esti kohort li huma l mxu għara xaħat li marit jisperom ta' titkun xaħġa ta' ispirazzjoni xaħġa li tħos li ta' mel xaħġa <coughs> speċjali. Għabel uh, jena you know, faħħartu fu Facebook u faħħlu publikament. Jena you konna know, l-Borġ is my idea of a perfect politician. You know, għandu barba id-gbar, tifel brafu, ejli nafu, probabilment 30 sena. Iġvi rajtu da raġel jevolvi. You know, u fejja tisallu meġunata fil-politika. Mnaffar. thrown aside. Ax, ma qabilx valuri o jow nuqqas valuri tal-parti l-laburista. Maybe mm -hmm. hey, what the fuck are we saying? Konrad u għabnidem ta' kalibru kbir. You know, u hos, u socialist. Mm -hmm. You know, pil il-makus, Jħob dak il-fil. Le, u għek biss jħob. U għek biss jħob. Jħob jgħin dak l tijab, għak jgħak tal-Etjopja. Kif jista jkun aħna f-soċieta serja, persuna palda spicċa. How does it work in people's minds? You know, it's a oh day, I mean, oh, mush will fatsu. Nepotism client, a lizim la fart kolle najdu.

U dejjem hija temmek għal magus għal dak il-bnir li qed isofri forsi espost, falling through the grid lines. Mela, Ġulja għandu xi fact checking u mbagħad ngħaddu għal zu. Mela, fuq il-trasport pubbliku, working age people between the 19 between the ages of 19 and 65 now make up 71% share Of all registered public transport users. Working age people between the ages of 19 and 65 now make up a 71% mm -hmm. share of all registered public transport users. The, the figure has grown year on year since 2018, suggesting there is a gradual increase in the share of people. Imma Ma studio biex naraw dik il-100% tal-commuters kif ma split. Għax jena, l-iskop kollu ta' dil-bicċa xol kienet li l-Malti jaqbat iċwifet tal- sorry, tal-karotza, jom fuq il-gradenza, jibqa ħireċ, jaqbat il-bassu, jibqa sejri xol. Dakin, the skondan il-rapport ta' Times of Malta, zdiedu in-nis li jużaw

Tajjeb eh, ju. Maħniċed, maħniċed nid-debattu fuq il-servit. Meta d-dur daw ramadwarek, Farisek? Tara maltin ħafna? Skont il-ġurnal. Le, le, ma ta' jgħan l Weekdays in us, u skont minn fejn u kol. Bħazza pjum il-belt si tal-għu ktar maltin. Ma' u kol. U jena għadviċin ma' ta' Ifna, in-nis. Nerġan sosni, in-nis li per il-pensioners, il-pensionanti u forsi n-nis li għandhom income entrojtu limitat, dak jien namel proviso illi daw kjib għaw bxej. Imma jekk aħna lan taħna kien l nafru 30 40 50,000 karotza minn fuq it-trib, day by day, ma ħadmitx, let's go back to what we were. Kemem iktar karotzi fit-triq, f'daw l-ħar 3 snin. Istasra l-iz karazziz 43 new cars on the road each day. Net. So basically it's 15,000 a year. Net imma? Is that good? good, good uh, Tal-40 a day. Imma net umma? Minna lija l-umilġurnata, jem vħiċin increase, increase 500,000 cars ja, Jesus Christ! 43 per day net. Mela. Tajib. Mela. Hana du sal, patroni staqsu. Perfect checking, John. Mela, kompli għajtentu. Mela, eh, Polizzija, skont. 2022, 2152 sworn officers. Eh, għatalek il-mikrofon. Kemem? hemm? 2,152 sworn officers. In kunet nisba xie li najt edin xi elf taħt il-kwota li suppost suppost għal-demografika ta' għandu jkun il-ċifra? Il Mawx miktub kem bżon kwota, etc. ċetra, Pero right, li jem e ta' għanna polizija u bazikament 2014 il-numri ba' relativament l-istess. Imma, ovvjament, il-popolazzjoni zdiet konsidribli ju. L-ewel semmejtu dwar id-direzzjoni tal-pajis, l-istess uro barometer li kvotajna l-ewel. Ija, għatalek il-majk, għatalek il-majk. Sorry, għat l-insana il-bottuna. Mela, għandek madwar nofs il-Maltin, 50% li jajdu l-affarit sejrin fil-direzzjoni l-ħazina, 28% jajdu sejrin fil-direzzjoni t-tajba u 19% li jajdu li lajja wahda u l l-ohra. Spontaneous. Ifem, għabel semmina ċifra ta' 66% ċaġek. Dawk kħu 66%. Fakarni, li mumiex soddisfatti. Eżat, bleċin taħħu. Bis-seks. Sama sex ħaj bati xrob dan għawek ħaj pasajja xi Isma, ħanħu bewla ħafifa ta' mus. Ejja, mur ir-raġa. Kemm iktar fatti. Aħar waħda, fuq id-dejn biex nikkjerifikaw xi affarijiet. Mela, id-dejn jista' jteħġ mod, bid-dejn mod literarju kemm għandna dejn bħala flut, f'tak il-kas edin madwar 9 billion as of June 2023. u um, jekk nħarsu lejn. Uh, camera number 4, please. Thank you. Naraw illi dakil numru, eh, il dak il-numru eh, pratikament dejem kienet ju għalaw 2020 minn il-Covid sploda pjuttost brata maċla, Però mm -hmm. pero un um bat jekken lejn percentax ta' GDP <laughs> <laughs> e, Naraw rawi li naqas ħafna naqas għal 40 fil eh, 2019 u palissa jgħat hovering between 50 and 55 percent. Dakwa <mumbles> <dead to GDP. laughs> debt to GDP? to GDP. Li u għafferi minn asmi li kien pre-2010, essentially. Għadu għad kħad kontra nazjonalisti ġifiri. Ovvija, dejjem. li kolli. Isma t ħalla. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħu ma' enu l-klienti tagħhom sabiex jitilaw fil uċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed fittex outreach links, PBN Builds, konsulenzi u kwallunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Bilżiet mnoċin sena esperienza ISS joffru għażla kbira ta' dual plakek switchijiet u għacessori elektriċi ta' kwalità. li jenuni un jinsib da' kolli għand bżonn għal-dari u għal-familti, zuru għom għal xowrum ta' xom libri għelju fuq fu ISS.com.mt. fuq l-livell superficiali forsi. Forse in nasal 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 xaħat imma biex jiena nkun in intrikament involut ma' parti. Eh, li tkun il-witch le ma' taġbok. Maħġa ma' nkun il-witch, jek nkun il-witch ta' partit mm. no li jiena biħġari nemmen biħ. No problem, u. Għas kem mill naffariet. Inkomplu. Ta' di, l-avventura li minn. You know, yes. Ma' jiena you know, naf li. Probabilment, tant kemm hawn nies fanatiċi u assorbi self-absorbed bxie partijt li automatikament, bum, dak, Jismerruk. You know, pantomime villain, mill-lowel, textbook villain. Tiġi. Jena s skont l-approċ tijak, taħx ikun. Per esempio, hu, hu, borx manxie, minn kajja li kisera mal-partijt, ħafna li fil-partijt li kien miaw mal-lejber, għadu meħobbu, għaw jibbaħtu. Jisum, bil-fors. U jina nemmen li dak l-approċ la populistiku kem ħati igwadanja u titlef voti in the long run, in dik lajta, Peter who cried wolf ta' ħaj <coughs> li kem ħan jundu minn nisimon l-istess list list diska. Meta ħaj xaħat irrabbi naqra naqra sens ta' irġulija. Jaj tisma jiena d mux ħaj fuq populizmu, nitlef fil-voti <coughs> ma' importax. You know? Imma l-importanti, head held high. You know, namel Emili ibbazata fuq dak li nijin nemmen fija. -hmm. I think it's so important, man, John. It's a breath of fresh air. Xiex dak, il-mazzatu zab biex tfarra kien muħu. Le, għara, xie għamen. Għaka mufaqa bħroda. Le, Tara, mazzat. Screen protector, bro ċej ma' jamillu. Ma' ċeħ ta' a screen protector, ma' last Għamilta jil-a' jil l jil-a' jil-a' 20 darba' u dejjem nipa' stupifat kif namillek. Ma' xinu gorilla glass dak? Dak u, le, u tipta' screen protector, jemluħ quick fix, toħdu l-om il-mobile u jgħata' u lek sajsta size mobile tijak. Amazing. Jo oh, fejn si bom daw jen? Ġewa ħazza buċ. <laughs> Kem kienet <add> smooth, stja. Yeah. Na, għammur għandu maħdar, għandi ti għaj. Għaj l-lu <laughs> battekin il-bambinell. Ok, fidi. Għabib ħafna, ħafna, ħafna taħna. Ok, trix jamlu l-ek <laughs> sejm, dej pick up and delivery u kol. Għara li, għara li, għammur niħu burger, malaj, għala ma tamaġembu. Għara u jgħajt. Il-patrulli stasu mġuba lilkom mill-bibtana tal-Browns mfakkar fis serviz tal-Gut Health. Jekk inti għandek interess ġenwin, autentiku, illi it-tejjeb saħtek, it anka il-mod kif inti tirrelata ma kif tħossok mentalment. Ma nistax rakomanda bizzejet it-testijiet tal-Gut li huma testijiet ferm u ferm xientifiċi li jitlu u testijiet u anka spiega tasija Eh, mil ja, ja, eh, tiaj, jena, etnejna, mill persuna eh, li kunnet jagħmelek it-testijiet u eh, jaqralek li mbagħad ir-riżultati ta' dawn it-testijiet fejn inti taraf kif permezz tal-ikel tista' tejjeb il-kwalità ta' ħajtek. Il-mara tiegħi jiena qed ngħidha millieħ qed dak li ġi rakkomandat lilna u għal daqstant suġġerimenti għajja li tippruvaw. Soma, għara tlaqna issa il-patrunista su jien u kit marxin.

dik l-istorja. Yeah, Kelli bżon. Minu Erika Ġus. Mela, Erika Ġus u għas-sjudonim ta' Dillin insejkel Kena du zazuħ, l-Universita' għetlu, għaw uh, isma Dillin għandi bżon pjeċi minn għandek. Il probably gonna be shocked that ta' remember all these details. Ma' nżamma, għaddu 20 sena. Għetlu għamil li pjeċi il-ċempe l-da, unsa' suċi dettali fuq il-parti, kompetituri ta' għana. So, u meta' ċempe, għallu minn inti inti. Erika Jones. <laughs> we didn't start oh, Yeah, what is the name. Top guy, Oh, it's amazing. Suppose to imagine the time. and it's long protracted, but Dylan, Dylan is an amazing, amazing. guy. really nice. Really nice. Top, top lad. I love him. Oh, tough, tough, Yes, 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 yes. And he's quite, uh, he's quite a mainstay, yeah. Yes, yes. You know, he's a big hitter. no one Ma, dylan child, he's one of the limited reasons why humanity should consider cloning <laughs> such a nice person with a kind heart who puts others first thank Ma, you Dalek dylan dylan yeah. eh? <laughs> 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 yeah. just comment but um, anyway, you were going aquilina you were sending it to me taliban taliban and antonio's barbarism so. Evidentament, dun George ħalla impad kbir fħajtek u għal kunt larju li spiegajt inti fuq ek nifsek dwar jek tħossok xlin israni nisrani blajnuna li inti għaddejt li l-dawk it-tfal fl-Etjopja fl-opinjoni tijaj inti ċempju tabni jedem nisrani la la ibatlu ibatlu għaw teddi forever friends it-tfalu tanga tħoss li dun George għaddi l it-torċa metaforikament biex kompli il-missjoni tiegħek fl-Etjopja u uh, bħalma jinti rċevejt din it-torxa, hemm xieħat li tħoss li l-les li taħddi din il-missjon li ilu kif inti tħoss li wasa l-izmin? Mela, għandi um, risposta ma muħla ġo moħja għalmenu. Sewa. Jiena specialment fambitu ta' persona li ir irridni ta' responsabilta, inti għandek id-dmir, u mux bus morali, d-dmir fizikali, li inti dak li -lita, taf, jintiret minna xaħat minn xaħat tiħor. Issa fil-kasti għaj, il-tajt ma ditfajla, għada zazwa, u one thing you can't teach a person is a heart. Jo għan tinduna li din il-persuna hija passjonali lej kawza, tista trawem persuna ma l-alp edha You know, u meta diġiet, Tadema dema sigma, u meta diġiet, dejem issa il rajt il-kuxjenza ta' xajt tisma Jessica, Jessica Buzutil. I said, Jess, darba, because this is a circle of life. xidarba darba, yin, on some count or another, you know, obviously, honey jiena il-baton fil relay race of life, rrid d-djalilek Inti disposta, tiħu responsabilta, know, rrid tal responsabilta, ovjament, kifedna għabel ġon, the fear of the unknown. Dilla isma, dak kollu li naqfien nistana dilek, ovvjament, rritu kanem ċertu periodu ta' imma jina dik il ħaġa li jiena ma nistax naddi jew niġu f'pożizzjoni li ma kunx għaddejt l-affarijiet li nafien it-torċa kif qal ħabab tiegħi hawnhekk, dik kieku toqtolni darbtej. You know? U ed il-ditfajla, she's brilliant. Iġvi ma nistax nfakħara bizzed il-tfajda. brillanti, xamela. Number one, għanda ħafna inizjattiva. Għandha qalba tajba mensament, tħop il-proxmu. Kompetenti mm -hmm. ħafna f'dak li tamel. Kulħat jgħamel zbalji ġon. Imma batem min jizbalja ħafna u mm -hmm. min jizbalja inqas. Kważin kważi nista nasal najt li noħoda dogmatikament at this point. Iġvita jillis ma kiet leave this to me. You know, I'm gonna generate this article, bla bla, plea request, bla bla. Naqra, I proof it, u forsi nati tu sens ti għaj lawnu lem, per modu di formalita. Because she's good enough, she's good enough to replace me. Heart and mind. Yes, both, man. Equal quantities, equal measures. Taġen, il-risa. Anonima, għatta ħafna mill-ħin u aktar binek enerġija toħlo inizjattivi favur il-karità. How do you earn a living? Għandi um, għandi um, paga li ġeja mis-sigma primarjament u għandi żewġ kirjiet. Jiġifieri by and large I'm fine. Um, illi, li kont f'pożizzjoni illi u kont f'din il-pożizzjoni li kelli nieħu daqqa sakrifiċjali finanzjarament għamilta. Għax fl mill-axħar, mux biex noqot niftaħar, ma naħseb kelli l-potenzjal li inkattar biznis tiegħi. Imma il-fqir, il-makus, demħa ha pride of place fħajti, you know? I mean, you, learn, you, know, you earn a living from what you get, but you, you make a life from what you give. No, fili, it's anecdotal and it's probably a bit cliche, but it's the truth. You know? Bifem, minti esperienza u ġifiri tista t-tkellem għax kont fuq maħal għara. U ħagġa, ġon. Meta t-tlaq mid dinja dak koll li kattar tint, jibqan fuq. U jint bistin zel isfelta. And within months you're forgotten. Ġifiri, tista t dak li tħoss għalbek, femilek u mm -hmm. l-important li għandik bizdejet biex t-drajvja is <coughs> situazzjoni l-qoddim. And I do. You know, għatma għon yeah. f jien yeah. it... Madonna, this is a bottleneck in my life. You know, man karotza, you know, BMW, Dio, u all these fancy cars. <coughs> I go in so, mobile, for some bit lower, but all her bus name. minn man s hafna min dan ħafna bullshit. Għat ma materialist. Inti iktar l-esperienza naħseb ta' mel-biku. U dik il-ħagġa li tista' tkun kontributorju. Jien għalija dik, u mux għalija John u għalik jew għal Ġulja, għandha tkun xi ħaġa dogmatika ġofina. Iba ġalek tħossok tajjeb, lef li il Ġalek tħossok tajjeb. Look, ejja l-invers tagħha. I would feel fucking shit man if I could, and I didn't. Iġvien ma nikkonċentrawx kif iħossni dik il-ħaġa li I would feel really bad li nista namel xi ħaġa u għandi kollox għad-dispożizzjoni tiegħi biex forsi nġib kambjament f'ħajjiet tifel jew tifla. Mm -hmm. U ngħid le im farruħi mir il dik il-problema ja ta' dik il-persuna. U ejja, mm -hmm. yeah, come on. Mela, Keith Marshall, parting shot? Yeah. Fidejk, floor is yours. Um, John, jekk yeah, jiena uh, minx. Bru juġismi, illi ġej fuq il-podcast miegħek. Ma nixtax naspira l nispira ħadd li forsi jgħid Dabni hemm normali, you know, there's nothing superhuman about this guy. U qatt ma nipprova jien nitkellem minn ġo Ivory Tower, you know, ieħa yeah, ma-. hawnhekk man nies il-modus operandi tagħna hija xi ħaġa qasseb aċċessibbli għal kulħadd. Everyone can do what we do. Issa naf, there's the fear of the unknown. Ride it. Ċemplinna, sibna fuq Sigma Foundation website. Uh, website jew il-Sigma Foundation Facebook page. U nindjalogaw. Let's go forward together. Għalli forsi, jek kemxie li jinti rajta forra, forsi hemm xi ħaġa li xa dil-biċċa xogħol rajta right ħafna. X'taqt nagħmel l kamino ma dejjem tajt qalbi. Mm -hmm. You know the, the, the pack effect mm hija -hmm. xi li trawem ċertu konfidenza fil-persuna. Okay. Join us. And it's part of a journey, man. U minem, hemm forsi ntellawk muntanja, Mount tubqal. U minem, forsi tiġi l mana. tara emilek kif fej fejn sarraf mm -hmm. It's a journey. But do take that first step. If you take that first step, you know where they Albi, Alpsafia. Li desalohranah domien. Miak. Madak lo pass pas. Fidek. Keith Marshall. Love and peace, baby. Always a pleasure. Thanks. Man. Oh, great whiskey. Huh? For a great company. Adarbara. مرات لا